Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-li rġajtu għedin għal del-podcast tal-lum. Nibdew biex nirringrazzjaw l-sponsors tagħna, 302 Motors li ssibuhom Victory Street ħal-Qormi, issibuhom diversi karozzi vera sew, ma ta' vera ta' ġifieri jekk qed tmorru tixtru karozza minn għandhom daqs li hu ġdida. U nista' l-ostja hemm Gerald u ħoħ li jistgħu jigwidawkom għal karozza li tkun ideali għalikom. Kif ukoll jekk tkunu tidu xi karozza klassika isibulkom the right car. Il-taxmun caterers u koll, issibolhom diversi affarijiet għal parties u issibolhom f'diversi ħwienet u koll u kif ukoll il-patrickprince.com fejn issibolu diversi printers bħalissa d-dejja biċċa xogħol qed jaħdem Mirko, qed jagħmel bird feeder il għaddejja xi 30 siegħa jekk mhux iktar. Issibolu diversi filamenti u aċċessorji għal printers u kif ukoll tistgħu turdnaw xi merch minn għandhom bħal Max, flokkijiet u xi keychains jew affarijiet oħra. Mela, Frida. Hello. Grazzi tal-li ġejt. Min fejn bdew l-esperjenzi tal-paranormali tiegħek? Mindu kont żgħira jien kont naqra inħoss ċertu affarijiet nara, però meta kont żgħira kont ngħid forsi għax nibża, forsi qed nimmaġina jew qed noħlom, ma tkunx ċerta għax dawn huma affarijiet unexplained meta inti u mhux faċli temminhom laqas lilek innifsek ma temmen, speċjalment meta mbagħad tibda tirrakkonthom, tibda tgħid tara n-nies min jitħabbik, min jgħid għax inti tivvinta jew għax inti attriċi, allura żomm kollox ġo fik. Ma titkellimx. Ma nitkellimx le, imma meta jiġru ċertu affarijiet li inti ma tkunx waħdek, ikun hemm xi ħadd miegħek tgħid mela jiena m'iniex noħlom, jiena m'iniex nivvinta, għax hemm dik xhieda, hemm dik u dak. U l-messaġġi ġew tru xi ħadd ieħor. Għax anke messaġġ irċivejt jiena minn xi ħadd li jiġi minni, jiġifieri. Tipo, però l-ewwel okkorrenza kif ġrat? Jiena ma nafx jekk kont qed nimmaġina. Jew noħlom dakinhar meta kont żgħira l-Awstralja jiena dejjem kont noħlom bl-istess ħolma. Kont nara idej, tiġri, għax ħolma darba mhux tibqa' toħlomha u terġa' toħlomha u terġa' toħlomha. Titla' tiqek miegħi u żomm li magħu. U kont inqum nikbi u dejjem kienet ommi qbel tgħidli dik ħolma. Qatt ma rajt il-figura ta' min kienet tappartjeni lejk. Le, l-idej naf li kienet inti tkun żgħira jiena kelli inqas minn 5 snin meta konna l-Awstralja, kienet kera żgur. Isa bla kulur. Ma kellekx il-kuraġġ tħares il fuq. Kont nipprova nqum u ngħid din ħolma. Ma li kienet reali għall-aħħar. Imma tant kienet reali li kont nara daqs li kieku wara. Infatti jien għandi fobja. Għandi fobja jekk hawn ingwanta sewda iħossni ħażin. Jiena darba kelli esperjenza ġiet b'waħda b'ingwanta speċjalment tal-ġilda. Minħabba din il-viżjoni ta' ġiet tgħidli t-tieni idea u biex inġbiet tgħid kemm stħajt għax tkun isek injuranta tgħid di tiġi tgħidlek hello u inti tinġibet. Imnalla kien hemm sħabi qalula take those gloves away għax kienet barranija għax ħażin kienet tieni meta nara ingwanta sewda ma naħmilhomx. Dik l-ewwel esperjenza tiegħek? Dik l-ewwel esperjenza tiegħi imma mbagħad naħseb dik ma kienx ħolma xi mbagħad meta ġejna Malta ġrali xi ħaġa bl-idej.
naħseb il-fobja minn hemm tibda tal-ingwanta jiena, għax niftakar f'ċertu affarijiet. Kont l-iskola, il-birgu, għax jien għamil birgu, u kont it-toilet, u nara xi ħaġa tiġri, taqbad mal-pum u s-sakkarni. Issa jiena ma kontx troublemaker u hekk, ta' jiena kont kwieta, ma kontx naħseb kien iħobbni kulħadd, kont ħabiba ma' kulħadd. U tgħix kemm kpejt għax ma stajtx niftaħ it-toilet. U bdejt nagħmel ħafna storbi u tal-li għamilt ħafna storbi u mbagħad infetaħ waħdu dan il-bieb, it-teacher tefatni mal-ħajt f'kantuniera qabel hekk kienu jitfawna mal-ħajt mur għall-kuptejk f'kantuniera tali bad lajt chaos ġo l-iskola, tfal jekk ikunu jridu jisimgħu ħafna u meta kont dak il-ħin għall-kuptejja ma doffinara di l-pala kera fuq idi hawn. U hemmhekk tlift il-kontroll. L-istess waħda bħal tal-Awstralja. Eżatt, qed nara ċara daqs il-kristall isu l-bieraħ. U inti meta tant ma nivvintax li din l-istorja anke hekk immut ta' 100 sena, dejjem ngħid l-istess diskors. Meta tivvinta u tikdeb tħadd inqabad illum jew għada. Niftakar ġew il-ġenituri ħadu tfal, tlaqna mill-iskola għax fridolot l-idej u għax hekk u għax hekk. Immaġinazzjoni ma nafx. Meta għadda żmien u kont konsil tal-iskola ta' tfal. L-istess skola? Ġo l-istess skola, kont nuħu ħsib nallimhom in-netball għax kont iffissata fuq l-isports u hekk. Jiġi s-sur Masta dak iż-żmien qalli ara naqra li jivvintawhom da tfal, qalli qed jgħidu li qed jaraw idej tiġri ġo t-toilet. U dak il-nar kont miż-żewġa ma kontx tfal, ngħid qed nimmaġina jew nivvinta jew qed niċċajta x'jiena nħobb niċċajta ħafna nieklu ċajt u nħobb imbeżza la volja nibża. Qedlu qod kwiet qedlu għax qed turini qed tgħidli li dak li rajt u dak li minn għalija immaġinajt jew dak li minn għalija ħlomt. Qedlu hemm minnhom, qedlu għax jiena rajt l-istess ħaġa meta kont żgħira. Ġifieri mbagħad kif kompla l-fenomenu miegħek? Xejn, jiena nipprova dawk l-affarijiet nipprova ma nagħtix kasom, tant jiena ħajti dejjem mimlija b'xi ħaġa. Jekk id-drama, jew ħbieb, jew whatever. Allura ma tantx nagħti każ, imma mbagħad qishom jiġru warajk dawn l-affarijiet. Ovvjament. Ħanejt storja għax ma ktibtix għax għandi lista. Jien, biex ma ninsiex, ħanejt storja għax ma ktibtix fit-triq ftakart. Jiena d-darti, jiena kont ngħix ħafna mal-kunjata u missier ir-raġel inħobbhom daqs li kieku kienu ġenituri għax ta' 19 meta kelli esperjenzi naqra hekk kienu leqgħuni d-dar u kienu jieħdu ħsibi huma u ġie missier ir-raġel qalli Frida għandi xi ħaġa x'norik. Qalli għalik prezzjuża. Għalli għandi tratt. Jiġifieri tiegħu għax jien hekk nitkellem dak l-aċċent. Tiju meta kien żgħir ġuvnot kien isiefer m'għandna nnu tiegħi. Immaġina jien u r-raġel għandna tratt. Ta' missieru u nannu tiegħi flimkien qegħdin l-Ingilterra. Għalli dan ir-ritratt, qedlu tijuli għalli x'nagħmel, għalli ma tafx li fanali daqs kemm kien ħabib tiegħi dak l-ikbar ħabib tiegħi għax il-laqam tiegħu fanali kien in-nannu tiegħi, in-nannu Pawlu. U niftakar ħasra qabditu d-dimensja u Lizzy l-kunjata qalt li ħantik xi ħaġa, qalt li għax da issa laqas jaf bih, qalt li huwa xi ħaġa prezzjuża lik. Qalt li żomma u da huwa teżor. Iktar minn ġizrana, iktar minn ċurkett, iktar minn flus. Dan ir-ritratt jiena inħobb ħaffarijiet hekk sentimentali li nifraħ bix-xejn. Hemm xi ħaġa tiegħu ta' żewġi qegħdin flimkien il-familja tagħna u kont inżommu. Fil-kċin għandi kamra xejdu la vetrina jien. U kont nagħmlu hemmhekk u r-raġel għalli għandi ġiġi tratti tal-ħamim daw missieri tgħix kemm kien iħobbhom u jiena fl-istessin superstizzjuża wkoll. Uqbad dal-ħamim u tfajtu ma' ġemp ir-ritratt ta' Lori. Qedlu Lor, qedlu daw il-ħamim li tħobb, qedlu ħanpoġġilek il-ħdejhom, jiena nitkellem magħhom. Sa jew miġnuna jew ma nafx jiena nħoss li komda nitkellem magħhom. Jien. Darba minnhom mort nirranġa l-affarijiet u frittom.
daw ir-ritratt u il-ħamim. Ma nafx għal xiex da ritratt. Ir-ritratt ħallejtu għaw fuq din in-naħa biex jider. U il-ħamim tfajtu għandi tazza tan-nanna tal-kristall, għandi ħafna itratti fija sentimentali, għandi ħafna rix abjad, dejjem nintaqa' ma' rix abjad jien. U tfajtom hemm. U qegħdin nieklu u nintaqa' ma' rix abjad. Jien nintaqa' ħafna ma' rix abjad. Kull meta jkolli problema ftit qabel dejjem ikolli rixa bajda. Ma nafx anka fil-karozza sibta rixa bajda. Fil-karozza ta' u fil-portmoni sibt rixa bajda wkoll. Għal-medina jarġibtom miegħi. Anka fil-bit nara nieżla hekk għara nkun qed nikpi jew ngħid xi ħaġa nara rixa bajda. Mela ħankompli di. U nisimu qegħdin nieklu nisma' ċlik pal meta taqa' xi ħaġa. U reġa' għalli da x'ħossu għalli smajt paletlu iva. Għalli mill-bit ħetlu leta għetlu mill-vetrina minn hawn. Indur, nara li tratt tan-nannu waqa. Imma meta jaqgħu ġett mhux tont jaqa' hekk. Mhux dejjem. Imma mhux jiġi wara. Sorry. Sorry, mhux jiġi wara jimxi tlieta hekk. Imma da ma kellux fejn jidur tant għandi imbarazz fija din il-vetrina, tazzi u imbarazz. Li ħajaqa hekk, jew forsi jiġi la ġemba, imma jiġi in-naħa l-oħra tal-vetrina u jerġa' jiġi wara li tratt tal-ħamim. Imma il-kbira ġej meta ndur jien insib fuq il-mejda is-santa ta' missier ir-raġel. Imma jiena ma ħarix santi ta' missier ir-raġel qed x'inhi tagħmel hawn. U biss ta' hekk qedlu loro okej, qedlu l-ħamim ħanamilhom ħdejk u il-ħamim kemm ilu mejjed ir-ritratt dejjem ma' ġenb il-ħamim tiegħu. Ostja. Immaġinazzjoni, kombinazzjoni. Ta' rix abjad interessanti. Il-iwa, ir-rix abjad meta nitlob u nkun imdejqa dejjem għandi ma tsekrix. Rix abjad hekk sabiħ. Anke jekk tkun ix-xita din ir-rixa ma tiċċappas. Milux sibt rixa fl-xogħol, kont għaddejja naqra minn hekk għax imbagħad b'naqra tensjonijiet. Mandu ngħid il-ħabiba tiegħi qedtilha fejn ir-rixa? Rixa bajda fil-kċina. Għalt li armejta, għedtila l-allu armejti l-rixa li u koll iċċassat, armejna l-affarijiet tal-frott. U hekk, li r-rixa ma ċabsiċ ta' ġbarta minn ġoddazbin, ma jimporti tinqallef, ġbarta daqshekk inħobbhom ir-rixa abjadin u dendilta hemm. Għax imbagħad inħallihom ċertu rix inħallihom ċertu postijiet. Meta jkunu hekk ma nħodhomx id-dar tal-karozza da ġol karozza. Tax-xogħol ħallejta hekk u ħabiba tiegħi qalt li ara ħallejta u r-rixa qalt dik kif ma ċabsitx qedtilha laqas fix-xita r-rix tiegħi qatt ma jiċċappas. Dejjem jibqa' hekk sabiħ abjad. Ġifieri dan dejjem issibu qabel wara xi gwajja jew jkun ħajġri li xi accident dejjem ta' rixa u nara hekk iddur jiena nemmen ħafna bil-Guardian Angels, nemmen ħafna bl-anġli. Guardian Angel. Jew ma nafx tgħidlix li huwa spiritu ħażin. Ejwa. Yes. Spiritu ħażin. Jiena abjad ta' rix. Ejwa m'għandux jaqsam. Hemm ċertu kotba li fejn jispjegaw li dej ma naħsibx li qrajtu hemm ktieb. Li jispjega li dawa trickster. Ma nafx. Għaxina daħħalt f'moħħi li hemm xi ħadd jipproteġini. Oħjar mettilix di, għax issa ta' narhom ir-rix ngħid ħuduffi. Tgħid narmihom, tgħid inżommhom. Huwa trickster. X'iżjed. Mela. Ħsejjes ġieli smajt. Ejwa, ħsejjes meta kont żgħira fid-dar tal. Mhux tip ta' ħsejjes. Eżempju, bibin jinfetħu jingħalqu ġoddar fejn konna ħartar xiel u l-ewwel fakkartni għal fuq dawl li ġieli rajt dawl jien. Issa niftakar dawl kbir jixel ġoddar abjad. Abjad imma jisaqat ma rajt bħala. Flashlight ġoddar li inti ma tistax ta' karozza, ma tistax ikun ta' ajruplan ħartar xiel għax min fej kien ġej, kien hemm xaft li aħna konna fil-baxx, ma jistax daħal minn imkien.
Da, li l-bib rajtu jixel imma bċertu dawl qawwi li inti tala għajnejk. Ommi ġid dikinar ommi ġid bliżar abjad fetħitu l-bib. It-twerżiqa li werzaqta u issa nitħaqta għax għettila minn tant bliżar abjad ma ġejt. Kif daħlet ommi intefa kollox, il-kamra il-bib beda sejjerek bid-dawl meta dawl kbir abjad. Dawl abjad. Ġili kellek missing time? Missing time? Fiex, per eżempju? Eżempju tmux imkien u jekk suppost ħadet lek nofsija ħadet lek satej. Ma nafx ta' għatma tajt kas. Għatma tajt kas. Għatma tajt kas, pero naddi minn ħafna affarijiet li nejt ħajġri jekk u hekk għax ħassejt li ġiġa edha fija di. Bħal deja vu. X'blat tajp għandek? X'blat tajp għandek? Nsejt, ma nafx, xarru kaza. Għax Għax niprofa ma natix kaz ċertu affarijiet. Importanti li tkun x'blat tajpin. Ħassejt darba oġġett li il-raġel għalli dejjaqtni tiffissa. ċempilt, ma nafx jekk tridinix nibda minna din storja oħra. Nibdew minna. Kien l-ewwel tas-sena, naqra sentimentali di. Kien l-ewwel tas-sena u aħna tal-Lagana konna nintaqu ġo post biex nixxalaw nieħdu pjaċir ma' tfal naraw it-tfal jifirħu. U battanna kamra l-irġiel libsu ta' nisa. It-tifel kien libes ta' tifla, propja tifla u biex noqdu ndaqqu. Parrokki kuġini, il-kuġini, nafu nieħdu pjaċir aħna nanna tagħhom Lizzy kienet tħobb taqqat ħafna l-familja, allura huma bond kbir, tieħu pjaċir magħhom. U r-raġel tiegħi differenti minnhom jistħi, mela jiena mpalla ħafna u nitħaqu hekk, u r-raġel mistħi tiegħi differenti, forsi għalhekk naqblu. Imma dakinhar li libsulu l-parrokk il-kuġini tiegħu li jiġi tziju tagħhom. Libsulu parrokku beda jifraħ u hekk jisfen moħħhom u draw jiena tnieħu pjaċir għax ir-raġel Mario kemmu differenti. Għax jiena Mario jistħi ġili li tivvintax tivvintax jagħmilli. Minnhom dakin lejlit l-ewwel tas-sena inħoss xi ħadd tisabbatni ma' ħajt. Jiddwejja li ħassejt minn fuq s-sisfel li spiċċajt nikpi, ma nafx għal xiexet nikpi, ma nafx qed jiġrili, floket nifraħet nikpi dwejja kbar dlam ċappa li r-raġel induna għax jaf li jiena xalatura. Dwejja kif imma fl-imma? Dwejja, ma nafx, ma tistax timmaġina, ma s-sambat ħanejdlek għal xiex kien. Kif, ejna du bil-mod, nid-dajsektjaw bil-mod, ġviri xħassejt intezad dakri? Itħoss, jisku xi ħaġa ġo fik. Imma kif? Li trid tikbi, għafisa. Għafisa kif imma? Jien naf, għafis, ek, dwejja li. Minn fejn tibda l-għafsa? Tħossa ġo fik. Ma kif, minn fejn tibda, per eżempju, jien naf tibda minnaw, tibda minnaw, tibda minnaw, minn fejn tibda l-għafsa? Ġo sidrek, tħoss dwejja, ġo sidrek, titlalek uqda ġo grizmejk, u spiċċajt tikbi u ma tafx għax xed tikbi. Ma tafx. Ora kif progressiv? Umbat, bdejt nistħi, Mario raġel. Għalli x'għandek Frid? Għatlu li għalletna għamiltlek xi ħaġa, jien għamilt xi ħaġa. Għatlu li għatlu morku pjaċir, qed nieħu pjaċir, narak tieħu pjaċir, għatlu ma mhux qed nieħu pjaċir jien. Għatlu minix komda, għatlu ma nafx għandi dwejja kbar u mort f'kamra oħra. Issa jiena waħda li nħobb ngħid Happy New Year il kulħadd. Għax jien għamilt perjodu ta' żmien minħabba il-ħajja privata tiegħi u jiena kont xhieda ta' Ġehova ma konniex niċċelebraw dawn l-affarijiet, mista niddejjaq ngħid. Allura bħal speċi kont inħoss bondek li imbilitejt Happy New Year il-ħbieb, il-ħadd ma ċempilt il-ħija biss. ċempilt lu nikpi ma flaħx nitkellem u beda jagħmilli x'għandek. Għetlu xej ma nafx dwejja kbar Manuel qed inħoss li rrid nitkellem lilek, għalli jagħmilek xi ħaġa Mario, mingħajr ma trid waħħal fir-raġel jew għaddemmi hu. Għetlu mhux Mario, għetlu xi ħaġa ġara. U raqdet hemm, l-għada fil-għodu ma kontx kwieta jien. Dakinhar missieri kien Tunes, holiday, ma' ommi, mal-kuġin, oħtu u xi neputi. U ma nafx ma kienx ma xi ħaġa oħra. U fil-għodu ir-raġel morna d-dar
Għetlu rrit inċempel Tunis jien, għalli ħatibda tħoss, għetlu l-biraħ ġara xaħġa bil-fors. Għetlu ġara xaħġa li jiena irrit inkun naf x'ġara. Għalli għamil li trid ċempel Tunis. U missier meta għetlu hello dadix kif intom u x'ġara u hekk. Issa dadi jiena ma jemminx b'daw l-affarijiet, jemmen li huma spirti ħżiena, li huwa x-xitan u hekk. Għandu raġun? Most definitely. Għandu raġun most definitely. Ġifiri ma temminx inti bil-erwieħ? Ma temminx li huma affarijiet tajbin. Laqqas li tħoss. Li tħoss u hekk iju għarajt ma. Xi ħaġa. Mhumiex tajbin. Għalli, u inti kif taf kif ċempil Tunis għalli għetlu x'ġara. Għalli le xej ma ġara għalli għada ġej ommok, għalli pero jina ħanibqaw, għalli għax ġara accident li l-kuġin, għalli urrit ikolli nibqa' miegħu. Għatlu ma xieġralu l-kuġin, għalli li accident zeri għat l-isptar ma għallix. Għatlu għarrajt. Għalli pero pallax li ċempiltu li għetlek daw l-affarijiet għax ħatta du ma jaf Malta. Għatlu għarrajt. Għata, u l-raġel rġajtetlu jina għanerġan ċempel, għetlu xaħġa ġara ikbar minnek. Rġaj ċempetlu għetlu dati għamili pjaċir għed li ġara, għetlu għax mux għed toġobni, il-mod kif tkellimt jina nħost kif titkellem, għetlu trid tgħid li ġara, għalli għara hi, għalli għara titkellem li ħanejlek, għalli l-kuġin il-bieraħ kellu accident, tajritu train. Tunis. Għalli mfaqatu, mit. U int ħassejt xaħġa, ajwa, dik tista' jkun jiġri hekk. Ma naħsibx li x-xitan, għax kulħadd. Dik hija hemm xi ħaġa sistematika li hija diffiċli biex nispjega ftit ħin jiġifieri li għandna. Imma warrejt hemm xi ħaġa li taħdem. U r-raġel qed tara minix miġnuna, qed ħassejt li ġara xi ħaġa mhux normali. U bqajt ma missieri li ma ngħid il-ħadd tax laqas ommu ma kienet taf dikinhar. Ġifieri jiena sensittiva nħoss ċertu affarijiet. Imma li ħassew huma. Ommu ma ħassitix ġifieri, ma kienx taf. Ma nafx, ma tantx kont inkellimhom dak iż-żmien għax kif qedtlek minħabba reliġjon ma tantx mhux jiena ma nkellimhomx huma ma jkellmunix. Imma naf li ħassejt din l-istorja tkompli. Niftakar darba Mark Doneo kien għamel storja ġo l-Ingizitur, laqana l-Ingizitur u r-raġel tluħammur tajjen, mux il-birgu stess l-Ingizitur, l-Ingizitur. Għalli inti ħatmur. Kienet jgħamil programmu? Kienet jgħamil programm. Kien ġijaw għakki. U xettiku, u kol. Xettiku. Nsellimlu minnu. Markan karjena, nħobbom tal-bliħu Luis. U niftakar kont ma Luisek u jiena meta nara medium ma tantx nemmen bihom daw il-mediums. Għaltaw jippruvaw joħdu li munsentni. Għandhom ċertu tattika, imma insomma, u ġi fuq ida għalli inti għawek diġa protetta. Ġiet li ra minn tanda, għalli inti ġiġa protetta għawek. Xi trid tgħid biha, għalli għandek xi ħadd miegħek. Għalli qed iżommok, għalli m'intix tħossħana fi spaltek, qedlu le ta' qedlu minna nħoss xejn. Jiena ma nħoss xejn, qed nħoss xejn. Għalli ma jistax ikun. Għalli qiegħed miegħek qed jipproteġik u m'għandikx għalfejn tibżaw hekk inti. Qedlu kompli jien, qedlu din nista' ngħidilek jien isni qed inwaqqu ċajt miskin dan. Għalli imma ħanejdlek, għalli qed jorini number 1. Għalli u tista' tkun ħafna affarijiet. Għalli number 1 tista' tkun letter A, number 1 tista' tkun 1, għalli u tista' tkun ħafna affarijiet. Għalli issa dan minu, għalli miet b'xi ħaġa ġeni ikbar, għalli prova iftakar. U jimdejt ngħidlu hi ma nafx tajtlu minna naħseb xejn u minna niftakar xejn. Għalli
mit b'inġenji kbar għalli Meteorini ċar xini number 1 u letter A. Għatlu dispjaċini ma nistax nifmek, għalli għatlu kemm għandu żmien. Għalli mit b'accident mbagħad, għalli l-ewwel accident b'inġenji kbar, għatlu kemm għandu żmien, għalli huma meta jiġu forma ta' spirti m'hemmx dejt, m'hemmx żmien. Għatlu jitmella ħbija jien. Għatlu da' skemaw minn mietu b'accidents. Malti, da. U bqajna bekk. U ħallejtu bekk, jiena għatlu minix mort id-dar. U għetnejt dak li għetnejt li l-ek. Għax ninsa. Għallu għet iġġorru miegħek ta' kull-jum da, inti. Għatlu għet iġġorru miegħek, għalli mela għet iġġorru miegħek kull-jum. Għallu miegħek ikun. Għatlu minix nifmek, għawatni, għatlu insa. Mort id-daru dak li għetnejt li l-ek, għetnejdu r-raġel. Għalli mintix tinduna, number 1 l-ewel tas-sena. Letter A, Abela, u ġorru miegħek għalli għandek id-gazzetta fil-portmoni tal-accident ta' kuġinuk. Interessanti. Inċempillu, għetlu sorry l-bira provajt nwaqek għacċajtu għek, u għetlu il-1 u għal-ewel tas-sena, letter A, Abela, fil-portmoni, madnix, għax jieġu portmoni ieħor, għax nibża li tant imbidel portmoni tinqatta. Portmoni jgħollu niftu. Nibża li imma l-accident kont inġorru ġol portmoni għatlu għalek inġorru mi kull-jum għax ikun ġol portmoni għalli grazzi li jgħetli. Għalli ndunajt li mibdejċ tara dakinar. Għaxina xettika tal-medium, allura l-moħ jibda jgħidlek li jem xaħal, allura ma bdejċ nikkonċentra. Kombinazzjoni unexplained oħra, fenomenu ħażin, xitan, tistax tgħid. Interessanti di. Ma nafx naqbad ngħidlek. Ġifieri di mhux waħdi. Ma tal-bidu warajt nista' nifmek eżempju hemm esperimenti li jagħmlu fuq żrameġ li jirreġistraw bejn l-omm jew l-aħwa l-iktar mhux bejn il-kuġini, ġifieri ma nafx, ma bejn l-omm u l-aħwa jirreġistra, ġifieri bħalma ħassejt inti. Daklu l-dwejja u fajda. Dik vera, ta' xanka bejn ġeneralment bej l-aħwa jew l-om u l-missier u jew l-uliet. Fimti jisa tkun il-ħaġa connected l-iktar. Mux eżempju kuġini, ma nafx, imma insomma, komplet. Meta ħalli nibdu hekk, ħalli ma nippruvaw ma ninsux. Meta kont l-ingizitur u kol ma Mark Donio kien ġra li xi ħaġa jien li ma nista' ninsijat. L-istess ġifieri. Ma mhux tal-kuġin di. Di, Marku mbagħad ġejna ġo kamra aħna u għamel ix-xema u hekk u jiena naqra hekk nibża minnhom dawn l-affarijiet. Qedlu Mark nista' ma nieħu sem fija di li nduru quddiem ix-xema. Li għalli orrajt Mark għalli uqgħod fuq wara kien hemm di tal-kxaxen hawn gradenza għattem u qatt narhom. Jitkellmu jom inna sinjal u daw jina sejru u fl-istessin ndibża xina isniq tajt waħdu u ma kienu kollha qudiemi. Sadan it-tant jina ħanaqbeż biċċa ħalli n-nies jifhmu. Il-medium għal attur ieħor. Għallu ma nafx kif Frida mu qed tħoss xejn. Ma nafx jekk semmix ismi, ma nafx jew forsi dik, jien qed ngħid Frida. Għax da wara għalli li l-medium għallu hekk, għallu hemm wieħed ħdejha mantell iswed. Għallu Madonna ma nafx kif mhux qed tħossu. Insa jiena żadetant ma nafx x'inhu jgħidlu l dak il-ħin ftit wara inħoss seba' minn taħdari għal spalti li tant ħassejt Bart batnajjat nirrabja ħsibt li jew Louise qedtilhom toqgħodux titmejlu b'daw l-affarijiet ta' irrabjajt magħhom li xi ħadd prova minn wara qed jitmejjel bija mentri kulħadd baqa' ċas tal-kamera ġie mill-ewwel fuq hekk u inti meta tirrexta għal min forsi l-atturi jifhmuni meta nirrextaw bil-Bart nodu sejrin hekk minċajl u ħalqna, dik mhux faċli tagħmilha hekk ta' hekk split of a second. Trid
toqgħod sejrek, toqgħod sejrek bil-kesħa, qabbadni bart li snin ma stajtx inżommhom. U da l-medium ġi jiġri mill-ewwel fuq ġi jitlob u switch of a second ħassejt sħana kbira. Ġifieri mhux eżempju, inti ma smajtux il-medium. Raw, le, ma smajtux, jiena kont in-naħa l-oħra. U wara sirt ġi għalli daw l-affarijiet, ħassejt sħana u qisu għalli okej, telaq. Kien hemm xi ħadd ieħor li esperjenza xi ħaġa oħra barra intu Mark, għax Mark naf li esperjenza xi ħaġa. Mark minn għalija għandu jkun kien hemm xi ġebla tira l-fuq. Ma mbagħad fit-taraġ rajna xi ħaġa tiġri. Isabet ma nafx kienet, imma xi ħaġa sewda nieżla tiġri hekk fit-taraġ. Ma nafx isa hekk, isu xi ħaġa bil-ħoss tiġri. Il-ħoss kif kien? Isu xi ħaġa tittir bħal bet isa farfettillej. Ma daqsdaqx kien fih? Isa hekk ta' kienet kera hekk wisq. Mhux ħamiem ma jew hekk żgur. Imma xi jasfur xi ħaġa, imma xi ħaġa sewda hekk kienet. Ħamiem iswed ġenerali. Ejd il-ħamiem, le, insomma, x'kelli bajda jien. Ħamiem bajd. Insomma, għax hawn ħamiem abjad. Ejwa, ħamiem abjad u hekk birgu hemm la. Kombinazzjoni forsi għaddi xi ħamiema ġol imma tisparixxi ġo kamra mingħajr bibien u mingħajr ħitan u mingħajr xejn. Darba daħlet li ħamiema kelli post ħar qormi. Dil-ħamiema ma stajt insiba imkien. Jista' jkun. Imkien. Jista' jkun. Jiġifieri ma stajtx insiba. Jista' jkun kombinazzjoni wkoll. U darba rajta ħirġa ma wara l-friġġ. Imma x'tidħol hemm ma sħana. Ja ħasra. Għalhekk qed ngħidlek ma sibt tamkien. Jiġifieri jistaħbew il-ħamiem. Le. Mela frid. Issa. Esperjenzi oħra. Mela. Jien għandi ta' ktibt, ħanibda. Ta' dawl interessanti ħafna, ta' rixabjet interessanti ħafna. Ta' rix. Darba kien is-sajf u morna ġo farmhouse. Għawdex? Iż-żejtun. Iż-żejtun? Għawdex kien noħra. Iż-żejtun fej? Fitri aħna minn dawk il-koro hekk li għaddu hekk biex imorru għal-Witalajn. Interessanti, tajjeb, iwa. Morna farmhouse. U palmet li kiena nħobb nagħti l-qtajja, nħobb nivvinta u affarijiet hekk, imma meta nagħti qata jew nivvinta ngħidlek li kienet ċajta. Dik li għadha kantuniera fuq din naħa? Ġifieri ġejja jekk niġi min-naħa taż-żejtun fuq din in-naħa. Allura hekk tiġi naħa tiegħek. Ġieli smajt xi ħaġa. Issa mbagħad ngħidlek wara l-programm. U konna ir-raġel daħal jagħmel toilet, jiena kont qed għax konna ħanamlu karaoke u jien nikolhom daw l-affarijiet ġibt il-parroka peress li attriċi u fuq parku hekk ikolli ħafna affarijiet hekk. U libbisna lil dan ir-raġel ta' Marilyn Monroe bil-parroka u hekk sa dan it-tant jiena kont fil-kamra tal-banju u ġab il-libsa bajda hekk biex joqgħod ikanta biex nieħdu sija bass meta nagħmlu meta mmorru ġo farmhouse. Da, sa dan it-tant nisma' r-raġelja għal jaja, tibdix tivvinta għalli għalli nikwiet. Jena ta' xinu jgħid. Għatlu xġara mar, għalli għax jgħid toqgħod ġejja tilab tiskossa mal-bib u l-pum sejjerek. Għatlu xiex, għatlu bis-serjetà, għatlu jiena kont qed nlebbes il-toni ta' jien, għatlu qed nlibsu ta' mara. Għalli tivvintax, għalli inti, għetlu mar bis-serjetà, għetlu kont fil-dik l-oħra, għetlu nkwitajt jasmajtek tajjat, għalli għetlu ġara, għalli jisu xaħatrit jidħol idawar il-pumek u jimbotta l-bib. Il-bib kien miftuħ, ma kienx imsakkar ġivi. Le, ma nfetaħx il-bib. Ma kienx imsakkar? Jew kien sakru r-raġel? Le, u prova jiftaħ il-bib, naħseb kien imsakkar u ma setux jiftħuħ il-bib, imma kulħadd min kien fej il-pool. Min kienet ibiddel il-da u nitnelħu dak il-ħin u namlu l-make-up u tajtsijiet. Għaddit, għetlu mux jien. Għetlu kiku jien nejdlek li jena, għalli għada tejd li zgu, għetlu mux jien. Fil-axija, ġodi l-kamra l-ewel net ħadna tani għata u tex kem għajjartu. Jitċassa ġorokna
Għalli sarrit nitlaq il-barra, xsibtura xi ħaġa, imma kien hemm min gropp u ħasibha wurdina jew ma nafx ħaseb, imma ma kienx. Imma billej dejna nħossu xi ħadd jiggranfa magħna it-tnejn li aħna jiġbdilna l-lożor. Jisu xi ħadd sejjer hekk. Bard kbir, qomt b'nifsi maqtuħ, mhux normali. Jisu xi ħadd qed irid jikxifna, irid iqajjimna, mhux normali. Dik kienet xi ħaġa li impressjonajt ruħi. U intom biss jew kien hemm iktar? Jiena u r-raġel. Ir-raġel semma dak u da inkxift infatti. Inkxift. Itħossu xi ħadd qed jikxfek. Tkun qed titatta qed jikxfek. Bis-serjiet għax jiena qatt ma norqod imbagħad mikxufa, jiena rid nagħti saqajja. Għax nibda ngħid jiġru li ċertu affarijiet u isni nħossni protetta għax mottija jiena jikxifni totalment. Xi ħaġa kien hemm mhux normali hemm ġew. Infatti sparixxa tqmis b'xejn ma sibnija tar-raġel. Apparti ħsejja smajtu? Ġo fija, il-raġel il-bieb. Ma apparti il-bieb, kien hemm smajtu xejn. Le, xi ħadd jipprova jikxifni. Ma naf fejn dik il-villa li tgħid inti hawn il-farmhouse. Ġieli smajt xi ħaġa? Fl-akkwati hemmhekk, ma mhux ħanejt hawn. Le, ma semmejtx fejn għax mhux sewwa. Le, mhux għalhekk. Esperjenza xi ħaġa hemmhekk imma m'għandix taqsam ma' dawn l-affarijiet. Xbidna video jiġifieri hemmhekk, imma aħem ma nkomplix ngħid iżjed. Le. Għax jiena wkoll għandi postijiet ma nistax insemmi eżatti postijiet. Għax inħossni mhux sewwa jekk ma nieħux permess biex naqbad u ngħid hemmhekk jew hekk. Inħossni darba minnhom konna xogħol u ġieli domna fuq ix-xogħol aħna. Konna ġo post ix-xogħol. U ġraw affarijiet strambi hemmhekk fejn li ġifieri. Fejn lek qabel fejn issa jew il-villa. Le, jew il-farmhouse. Fejn tissemmi issa. Għandek fenomenu kbir ara kemm kien hemm insomma. Kien hemm storja. Ejwa, kien hemm storja kbira. U konna jiena u l-kollega tiegħi qalt li għattila isma għattila trix biex ma jkonniex ħafna storbju għada fil-ħodu għattila fejn aħna nibdu nistennew fil-kċina u ta' finti meta għaddu min jieħu kafe, min jiekol tispiċċa l-kċina d-dar tiegħek ukoll meta għaddu mix-xogħol. Biex intom kuntest in-nies daqqa l-plaliqi. Ma tantx hemm biniem. Dik in-naħa l-oħra. Naħa l-oħra dik? Ma viċin. Di li qed ngħidlek viċin taw. Viċin taw hekk? Arrejt. Dik in-naħa l-oħra, dik immorru għal post ieħor. U di il-kollega tiegħi kienet fej il-kabort u jiena kontaw għattila jiena naħsel inti xuttar werfa kienna t-tazzi tal-kafe tagħna stess. F'daqqa waħda nara tazza ma konċ rieqda, ma konċ noħlom. Nara tazza tinqata, tersaq, tiġi ma sidira hekk ma tmissix u taqa' u titfarrak. U kemm bli ma spitek ġifieri jew rieħ ġifieri mhux. Hekk, ċertu isu xi ħadd trid igarala din it-tazza. Għalti li kieku ma kontx qed inħares lejk u dit isa jien qedtila ma nixtiex insemmi smiet qedtila rajt bħali inti għalti li kieku ma kontx qed inħares lejk kont naħseb li inti biex titmellaħ bija garajti li t-tazza badna l-basket għaddiju kollox ma nafx hekk għallejniex koll u tlaqna l-barra. Tazza imma ma missitiex. It-tazza waqgħet u tfarket. Ma missitiex. Għadek tkellem għad il-persona? Ejwa. Għadu ġili nsemmuha din xi ħaġa. Kellek xi esperjenza oħrek ma' il-persuna jew? Issa, kelli esperjenza oħra ma' l-istess kollega di. Imma ġo post ieħor. Fejn tkellimna fejn l-għaliqi? Eżatt, fejn l-għaliqi. Fejn l-għaliqi huwa famuż hemmhekk. Inti se għandek skinwalker ranch hemm. Skinwalker ranch ma nafx jekk taf x'inhu. U appost fejn jaraw li hu fos affarijiet oħra jesperjenzaw affarijiet paranormali. Darba konna hemmhekk u jiena peress li noqgħod il-birgu u dan il-post fejn l-għaliqi spiċċajna mix-xogħol li kienet toqgħod viċin tiegħu hemmhekk. Qedtilha milli pjaċir, qedtilha
issa l-ħin tal-iskola, issa 2:30, għettila għalla volja spiċċajn, għettila issa nuqodu għaw naraw naqra television. Għettila ħajaddi l-ħin biex it-tfal jilħu jidħlu d-dar ma noħġ fit-trafik jena. Għetli le, ma jimportax u jena kienem salott, intfajt fuqu, konna lesti aħna mix-xogħol, kelli remote feedi, bdejt nara television u din kienet tħobb tilab bil-computer aw bil-mobile. U marret naqra jnejja bija jien, unqumek pazda għax għall-ħares hemmhekk inkun waħdi ġodlam. Għattila xħenu, għatli li għarrajt, għatli jissa 3 eskwart, għatli jissa tfal, għatli jissa morru, għatli tfal kunu diġiġa jissa tiljaw ġoddar, jissu trafik jinfetaħ. U għat infitax il-remote kienet fidi, għattila remote fejni. Għatli mux għandek kienet, għatli jena għaw kont bil-mobile li kienet fuq il-petruna l-oħra. U taf inti ta' għalek taħseb li ġo salot jew ġo l-kuxins jew mal-art infittxu ma nistux insibu dil-madonna remote. Għattila mux għawta. Għattila issa fil-kasik ma nsibiex naqbad u nitfi television minn wara jew. Issa għawek għaw kamra. Il-living room, kċina, kienem postiħor, kurutur u kienem kamra oħra. U għet infittex din il-remote. Il-remote kienet xie 4 tikmama l-oħra. Il-bot? Il-bot. U jiena kont inħoss li hemmhekk hemm xi ħaġa. Inti toqgħod tgħidli li huma ħżien. Xi ħaġa ta' ferħem, xi ħadd jew xi ħadd jiċċajta magħna biex jinkini lili. Jinkiki ma mhux tajjeb. U bdejt ngħidilhom dak il-ħin ħalluni ta' jekk għandkom ftit toqgħdu tilagħbu miegħu taħbu li r-remote, ittarani ta' jisni bella nitkellem waħdi. Qedtilhom ansarli l-ħin, qedtilhom toqgħodux dawmuni. Mirko nafu Mirko jista' jirrakkonta ħaħjar l-istorja, ġifieri kien jaf 2 min-nies kienu jħallu l-affarijiet ġew post u kienu jsibuhom pereżempju wara ftit tal-ħin. Ġo x'imkien ieħor jew ġo l-istess post fejn ħallihom. Mhux hekk miet. U apparentement ġo l-istess post viċin ta' d-dar kien hemm persuna ġifieri xtra d-dar u esperjenza xi ħaġa paranormali, ġifieri it's a recurring theme li jisparixxu l-affarijiet u mbagħad jiġu mod ieħor. Eżempju jiena ġieli ġrat li ninsib ir-remote fil-friġġ imma nkun naf għax inkun ħara. Ejja, ġieli darba l-portmoni ma stajtx insibu sibtu mal-preserv. Qed titmur terfa' imma di affarijiet differenti. Ejja, mhux hekk daw affarijiet differenti. Allura inti tibda tgħid xi ħaġa. Min-nies mhux eżempju jien waħdi kont inkun pejjeb bħalla u mbagħad nibda nitfejn qiegħda r-remote inkun ftaħt il-friġġ u ddabt ir-remote hemm u ħadd xi ħaġa. Fimt ġifieri. Dik kulħadd jista' jiġri. Imma ir-remote li taqa' u ssiba naqra l-bot hekk ma jimpur. Dik normali, imma li ssiba kmamar oħra. Hija diffiċli. Li darba wkoll għalhekk daħħalt frasi li jew kien hemm xi tfal ġo dan il-palazz għax esperjenzajna ċertu ħsejjes ta' tfal ferħanin jilaqbu bħal meta joqogħdu jiġru jilaqbu jifirħu. Qed jinkuna. Ħsejjes apparti daw l-affarijiet. Smajt xi ħaġa oħra? Mhux ħsejjes, darba hemmhekk ikun meta jkun il-maltemp. Jien kont nibża nidħol. Kont nibqa' naqra barra. Ma kemm kellhom. Jien minni kont inħossni hekk, jien anke meta kont żgħira, kont ġo kamra waħdi ma tantx kont noqgħod min jaf kemm qed il-loħti. Immur nagħmel toilet ngħidilha ejja miji fil-kamra tal-banju nagħmel toilet joħallsu ħuti iżgħar minni u jridu jobdu minni u jidħlu u jgħodu jistennew li nagħmel toilet. Nibża minni, ma nistgħix ngħid li nibża jien, baqs hekk nibża għandi dik ix-xi ħaġa. U kien il-maltemp u hekk u ma tħallx. Ma miġ dak li kelli nagħmel ix-xogħol issa jekk kien hemm min ta' fuq qiegħed tismani tgħid ara dik ix-xifajka dikinhar. Tfajt il-basket, jien għandi vizzju il-basket u nitfa' ċwivet ma' ġembu, ma' ġemb il-basket. Ġo l-kċina biex ma nidħolx ġo l-post. U bajt barra. Kien hemm kamra oħra u għadna nitkellmu da u qed sasar il-ħin ma mill xejn għax naf li jkun hemm kollox kliera xin
ħafna responsabbli tax-xogħol biex nagħmilha ċara li kolli kollox klier, eżempju illum nagħmel flok satej nagħmel 4 sigħat biex l-għada u speċjalment nkun naf li ġejġi mal-temp jew hekk, ngħid għadu ma nirsaqx lem nipprova noqgħod naqra l-bot minn ċertu kmamar. Jekk ikun nista' jien eżempju nagħmel ħobs għall-ġimgħa ma nistax nagħmlu. U tħalt batt il-basket u ċwivet ma sibtomx. U ġejjin daw, mort nirrabja, għettilom meta tridu nelħu bija, għettilom tuni ċwivet minn ħammur id-dar, għettilom għassalli l-ħin. Maħħat maħadlek ċwivet, għettilom jiena ma tħalċ minn dak il-bib il-ġewwa, għettilom iċwivet fej il-handbag jien. U tant inkwitaw daw, li rawni nirrabja maħħom u kol, għax bil-fos daħal frasi li ħadu li ċwivet huma. Daw. Għattilom għara hi mandiġ bżonkom, għallu li għara, ħaniġu miegħek, ejdu li minn fej għaddejt, u jħasra daw. Għadu jimxu biex jaraw jekk jaraw xi ċavetta mal-art sal-karozza, għallu li mawx ċwivet frit. Għattilom jien naf, għattilom bil-fors biex ċwivet ġejt tal-karozza, bil-fors tħalt. ċwivet kienu għandi, inqalleb il-handbag mill-darba ta' 2 u fittex ġol post fej kienu ċwivet. Ma sibnihomx. Qabel il-kija jien la vella kienet issakkar, iżomm il-pum u tissakkar. U jien min jaf kemm issakkar tu ġelt ir-raġel jiddi ngħidlu mar erġgħet sakkart ċwivet ġol karozza. Allura daħħalt frasi li jkolli l-isperki ġol portmoni. Għax il-portmoni dejjem fil-handbag jekk insakkar il-karozza u ċwivet għandi l-portmoni. Tilhom mhux problema, għandi l-isperki u ninżel biha. Jien u nżilt biha. Għadda ġimgħa 15, ma rsaqx lem għax inkun xogħol x'imkien ieħor. U kien wasal xi ħaġa u rrid immur niċċekkja ċertu affarijiet u bil-fors kelli nitla' lem u nfittex u nara jekk kollox pulit u hekk. U nitla' fuq, qabadni pipi, sorry toilet. U mort it-toilet nagħmel toilet, qed għax imbagħad għandi triq twila jien. U kif nagħmel hekk insib daw iċwivet fil-bin tat-toilet. Fil-bin tat-toilet. Tat-toilet. Mela ma jidħlux fih dal-post. Le, ma jgħixux fih kienu. Nidħlu perjodu ta' żmien. U mamma mija twerżiqa li werzaqt. U nżilt ma nafx kif inżilt u ħriġt minn hemm. Għalhekk tmur hemm? Le, m'għadniex immur. Però kont inħoss meta kont immur, kont nieħu gost fl-istess ħin ukoll. Kont ngħid qisu l-post tan-nanna hekk tħoss dik iċ-ċertu rieħa hekk ta' ma m'intix tara li huwa trickster li mhux tajjeb. Naf. Qed iġarek tidaj. Qed joħloqlok ansjetà. Biex hija xi ħaġa stressful li titlef iċ-ċwievet. Mela, għamilt xi 3 ġimgħat bla ċwievet jien, għax għamilt 3 ġimgħat ma mmorx hemm ġew. Punt, allura ma naħsibx li ma naħsibx xi ħadd mill-kollegi tiegħi joqgħod jidħol u jivvintaw jitfali ċwievet għax msiken tgħix kemm damu jfittxu. Irid ikun vera bniedem b'aġenda mal-fuża. U wkoll jiġru affarijiet li għal ħaddieħor jekk ħaseb li kien hemm xi ghost ma jkunx ghost ċejta. Hemmhekk ġra li ġi suġġetti tad-daħ jien. Ta' nistu ngħiduhom. Ħalli naqtu naqra s-serjetà x'jien bħal tal-films. Naqra serjetà, naqra daħ u nerġgħu nkomplu. Fil-każ ngħid waħda. Mela jien kelli liġi li dak kif nidħlu hemm ġew iridu nagħlqu l-antiporta u jiena ma nobdix. L-antiporta jiena hemm ġew u l-antiporta qatt ma ħadd ingħalaq. Jiena d-dar għamilt il-bibien, jiddispjaċini li għamilt il-bibien, m'għandix bieb li nħallih magħluq. Dejjem bil-bib miftuħ ta' kam tal-banju, ta' kam tas-sodda, għaw jiena t-ninħasel il-bib miftuħ. Ma rridx bib magħluq, għandi dik xi ħaġa stramba imma klaustrofobija. Ma rridx bib magħluq, però liftu ajruplani nirkeb. U dikinhar qed il-kollega tiegħi qedlu isma' llum mhux ħandum ta' jien qedlu nagħti titwila l-iktar si għandhom biex nurihom li qiegħdem ġew ħalli fl-istess ħin huma jieħdu ħsiebhi wkoll. U ġett iġib il-liħor u l-issijat bdew tilin issijat. U da
li hu wara xi 3 sigħat induna li Frida edem ġew. Unkwiet għalija, mux nilħaq immut, għassatiju kol kien jismani minnaw. Imma miskin daħal jajjat, issemmek meta jkun hemm il-kobor, jekk jiena nkun naħa u jkun naħa oħra, ma nisimux. U daħal jajjat u hekk Frid fej qiegħda u hekk. Inkwieta miskin, jgħidlek di jew taħas ħażin, jew għalleċ raċċa ħaġa xi jaf li jiena jew għajt it-taraċ jew hekk jinsa dan it-tan ġejja min-naħa l-oħra. Inti meta tkun kontra d-dawl u raġel u d-dawl warajk u kamra ġodlam tara siluett iswed. Siluett iswed, ovvjament. U dak kien fi ħtifel. U niġi bitrejjien. Jew ma nafx kelli ġo jdejja. U x'in nara dan id-dell iswed. Inwerzaq twerżieqa. Ħasdek mela. Li mhux tal-li nħasat jien, tal-li nħasatu u da werzaq mi ġirajtiti iwersqu ekka minna li uġi jiġri għal fuq biex taxxa immaġina tara xi ħaġa sewda u jiena għadni nwerzaq. Għalli xillu. Rajt, xejet, l-għetlu int fejt ħalt, għalli mux mill-antiporta. Għallina nkwitajtni, għetlu l-allu, għetlu melekta, għetlu, daqat ma daħlu, jitċekjawni li, għalli sibtek rajt xaħat warajja ġifirina tajtu għata miskin u spiċċajt kważi pipi taħti tagħmilt biddaħ għax wara noqgħod nirrakonta u għandi oħra. Issa dej l-oħra min jaf kemm marjejt ma' nies li sema xi ħaġa minn għalih li il-post kien haunted li kienet jien. Għax wara xi sena indunajt da min kien da. Ma nejdu għadar boħra, nejdu għafniti, għalli naqtu naqra, so ħanejda għax ninsuwa. Għaddeja jem u kien il-maltemp, bidel il-ġardinar. U dal-ġardinar ma nafux jien, u dal-ġardinar ma jafx li għawek ġelan il-post, jien kwieta wahdi, ġo. U kienet ix-xita miskin daħal jiskenda. Di mux ħares xej, ġifiri mux dejjem il-ħarsijiet u kun ħarsijiet. Daħal jisken u jien kif ħriġt nara jisu xaħattek ġol ħġieċ u twerzija kelli trej tal-stainless steel waqqajtu kollu jirbombja u twerzija li werzat li da miskin dar raġel f'sekonda sparixxa. Tela sparixxa u ħarab minn post laqas rawħ daw ħireġ ħarab. Bitwerzija. U da dejjem xtaqt min kien dan ir-raġel. Ma kienx tas-soltu biex jien ngħidlu li jiena kont li werzat jew hekk. Jgħaddi żmien kien hemm xi okkażjoni u bdejna nirrakkontaw għal darba jien serju da. Għal darba jien hemmhekk żgur hemm xi ħaġa. Għal mort nisken, għal nisma' mara tokrob u affarijiet jaqu, għal ma kien hemm ħadd, għal twerżiq kbir u xi ħadd jirbombja. U jien kif għalek ninfaqa nitħaq f'wiċċu għetlu mel-inti kont għalli ġara dak serju. Għetlu jena ta' għalli inti kont, għalli għetlu di mux inti tajtni għat, għetlu mela għatċi darba rajt raġel emmi mdendelek jien, emmek. Għetlu min jafda kemmar jgħid li ġo dak il-post, emm il-ħares, emmara twerza, iġifiri l-ħarsijiet, jew whatever. Jistu jkunu affarijiet li wara xi sena jien indunajt naf minnu. Għalli mel-inti, għetlu issa sirt naf minn kien mela, għetlu le jien kont li werzat. Ġifiri dik huwa affarijiet li mux dejjem ikunu bil-fors il-ghosts. Jiena rajt figura sewda zaħira mbagħad jkajmu terms li huwa qattus. Ikun qattus. Swed fid-lam. Kull ma kelli d-dawl tal-qamar. U r-raġel ġralu hekk qattus. Għalhekk bedlak għax kont ħammut, kien ħadd jaf qalbi. Mhux għax qattus u ma dik storja oħra tar-raġel dak twerwer ukoll bil-qattus u kien qattus. Jiġifieri mhux dejjem ikunu mhux hekk daw ikunu ħsibijiet. Le, għax sakemm jipproċessa l-moħħ ta' li tkun qed tara u fid-dlam huwa għadeb fiex ukoll. Mela, għana rek naħsib xi ħaġa oħra.
Kont fid-dar jien għamilt 3 snin ngħix mal-ġenituri tar-raġel meta żżewwieġt. U kont nitla' fuq. U ħin minnhom nara mara dirajta mara hekk ġejja issa jew ġejja tannaqni jew ġejja lija. Kelli xi 23 dak iż-żmien naħseb laqqas kienet kelli t-tifel dak iż-żmien jien qas kelli t-tifel. Le, ma kellix it-tifel, ġifieri fuq 30 sen ilu. U dħal ġo l-iskrivanija hekk ġurokna nikpinajat u telwu għetlu rajt mara ġejja l-fuqi, għetlu u ma konċet noħlom għetlu rajta ċara isni għet nara lilek bis-serjetà. Mara, għetlu kbira, għetlu ġejja l-fuqi, għetlu f'daqqa waħda sparixxiet. Għetlu, jitla missir ir-raġel. Tara, u għalli, għanzi waħda rajt għalli jena ġili nara 2, ġifiri jena ma konċ naf xjara. Ġifiri, Mr. Raġel kien jara xaħġa stramba u koll, ġu l-istess post. U għalli li rajt tara, għalli li rajt inti narom jena, għalli. U xsejjes u għek xejġa dal-post. Li ma nafx. Rajt, imma ħsejjes, il-ħsejjes normali, għax kien ikollu gallinar tal-ħamim, kont nisma u dak il-ħamim, għax jina kont nejda xinu dal-ħoss, jina għat ma kont imdorrija nex mal-gallinari tal-ħamim. Għaw, fi flet storbju tan-nis kont nisma imdorrija, ma badrajtom. Kienu kollha għal-brodu, mela? Kienu tajjeb, issa tbat li riċetta biex namillu waħda. Dik kienet oħra. Darba wkoll kelli esperjenza ma' issir ir-raġel jiena li bqajt xettika min jew ngħid imma tgħid xra li wara tant snin kien hemm xi ħadd beda jirrakkonta u tani tweġiba ta' dak li ra l-kunjatu tiegħi. Istess ħaġa ġifieri. U xrata? Mela. Bambini l-omor, l-ummejjet, il-kunjatu tiegħi, Lori kien jismu. Lori kien miskin miet mewta li qabel ma miet kellu dimensja, kienet marda kera meta ilu naqra s-samejjet, mux ħafna ta' marillex tanti għaddi żmien, ma naħseb ilu xi 10 snin jekk mhux iżjed, għax jgħaddi isu l-bieraħ marelli, għax tkun taf. Kien joqgħod aħna u ħirġin kif kienet it-triq l-antika qabel? Fej, il-Birgu kien joqgħod. Għaliex taf il-Birgu? Le, il-Birgu kienu... Taqqassam il-ħob semmi. Ajwa bilħaq. Innaħa, il-pjazza, innaħa ta' ġewwa net qabel immorru Sant'Angelo, minnaħa ta' triq ta' fuq. Old Prison Street. Li tagħti għal-port, tara l-port quddiemek. Ġifieri, int toħroġ minna. Tidħol hemm, hemmhekk imbagħad ma jinfittx għax jiġi Sant'Angelo. Tara l-port quddiemek. Ejwa, naffej, hemm il-flezzijiet. Hemm il-flezzijiet taħt. Huma fuq joqogħdu kienu. Rejt, naffej. U da jaħasra anka jiekol u hekk jiena kien jiekol minn għandi kelli ċertu karizma miegħu għax hu spiċċa jinsa jiekol u hekk kienet tgħidli il-kunja tgħid għax minn għandek jiekol. Kemm għandek il-marda? Ħafna, meta tara raġel ta' vera sew li qatt ma tisimu jgħid ħaq u jinsa l-tfal tiegħu u hekk kera ħafna. U għalt li għax minn għandek kien jiekol, u kontek jiena nħobb ħsieb l-anzjan nħobbhom ħafna. It-tfal u hekk. U kont inti jiekol u da, u għetlu isma qed trix inserra ħanaqra l-ommok bimju għax u mbagħad kien jiġri ħafna magħha, il-Lizzy kien tant kien iħobba li kien iħossu hekk magħha kien baqa' isu jiftakara naqra għax kien tgħidlu Madonna dejjem tiġri warajja. Kien iħossu close mal-mara tiegħu. Kienu maħbubin ħafna infatti. U ħattu għetlu ħanieħdu x'imkien fejn kien iħobb imorru. U mort waħdi bil-karozza, jien ma ħsibtomx.
Ma ħsibx li jista' jagħmel li xi ħaġa. Xi kommedja. Imma li jiena kont naħlef li minni kien jobdi da li One state tkun ċertu ma milli stadju. xejn ta' miskin ismaħħa li. U għalli fej ġibtni. Għetlu ħanurik xi ħaġa, għetlu inti kont tiġi tħobb titlob hawnhekk. U morna ġo ħdej kappella, kien hemm Madonna. Niddeq insemmi postijiet bis-serjetax. Inħoss ma nafx, għax anke jkun hemm it-tfal jarawh, u mbagħad jibdu jgħidu għax hekk u għax hekk. Mhux suppost jarawh it-tfal. Mela, kollox. U kien hemm din il-Madonna u dan Missier Mario ħin minnhom jaqbad li jdejja u jikpi kważi b'xogg kbir, imxi mmorru, m'intix taraħ kemm ikraħ. U jiena bdejt ngħidlu x'inti tara, jiena mwet nara xejn, għalli imxi mmorru għax jiġi warajja, għalli dak ġiġa rajtu jiena, għalli jaqbadni hekk, jiġifieri beda jitkellem miegħi. Daħħaltu fil-karozza laqas naf kif u soqt il-birgu għetlu madu fiex biċċamilt għetlu flokentu. Memorja fl-antik. Jien ma konċ naf. Tirgari għetlu xi memorja. Għetlu flokentu. Għetlu iktar fixkiltu, għetlu ma nerġax immur waħdi, għetlu. U niftakar il-kunjata li kienet għalt li dak kien għadu f'sessieħ li hu mar il-quddisem il-ħadd niżel abjad karti u b'xogg kbir għalla rajt xi ħaġa kera. Imma xi ħaġa kera kif kien? Mostru ikraħ kien jgħidilha. Imma mostru qatt ma ddiskrivih ġifieri dawn. Hekk kien jgħidilhom, jiena dak iż-żmien ma nafx kien ra. Tista' tgħidlin fejn? Il-kabuċċini. Sedna. All right. U jiena bqajt imma xra. U wiċċikraħ bida jagħmilli, ma bedix jgħidli li qalt li l-kunjata wara. Jaddi tan żmien kien mejjed hekk u nibdu nirrakkontaw jienu inti hekk fuq l-affarijiet. Qalli ħares, qalli. Figura sewda. Dan dal-ġuvnot, raġel, mhux ġuvni. Qalli jiena kelli xi ħadd jiġi minnu, ma nafx jekk xi ħadd jiġi minnu biex inkun ċara jew xi ħadd. Jew jiġi minnu jew ħabib tiegħu jew kollega tiegħu kien jgħid li f'ċertu post kien jara bħal mostru forma ta' xitan. Right. U jien dak il-ħin għamlet titik. Ma mhux eżattament fil-kapuċċini qed tgħid inti. Il-Knisja. Għax hemmhekk għandi storja oħra jien. Ta' xi ħadd Fejn dik il-Madonna. Għalli ma konniex nemnu aħna għax kellu bħal miskin depression u hekk batlu idejhek bħal speċi għetlu l-lum tajtni risposta xra il-kunjatu tiegħi meta kien bid-dimensja. Għetlu storja. Għetlu għax dak li ra li jiġi minnek jew whatever kuġinuk jew ħabib tiegħu jew kollega. Għetlu jiena ġrali hekk u hekk mal-kunjatu, ma setax jgħid li sew għax hu kellu d-dimensja u inkont naħseb li għax bid-dimensja. Sissa semmejt il-tlet hotspots fejn jiġu affarijiet strambi. Il-tlet Roma naf li għandi stejjer oħra. Simili kien hemm xi ħaġa oħra. Għandi l-istess xi ħaġa simili. Ġifieri wara programm ngħidlek xi ħaġa oħra u nsaqsik xi ħaġa oħra biex narek nikkonferma l-istess ħaġa jekk għandek diskrezzjoni aħjar ta' dal-figura. Wiċċi kraħ beda jgħid imma li imma Issa ħaġa li ma nagħtix ħafna x'imbagħad jiġu jgħidu li xi storja u jkunu ġiġi influenzati jew jivvintaw li xi ħaġa oħra. Jiġifieri mbagħad inkun tlift il-key points tiegħi. Fimt x'irid ngħidlek. Mela għandek xi storja oħra ġifieri. Għandi storja ħelwa. Għandna biss xi ħaġa. Mela, dobla nuċċali. Remote qed ta' trumba nħalluha. Iċ-ċimiterju ta' San Lawrenz. Ta' San Lawrenz? Diri kontajta fuq il-television kont. Fejn qiegħed bħalissa? San Lawrenz il-Birgu. Fejn il-Ħawli. Fejn il-Ħawli, all right. Jiena kont immur. Fejn l-Askari Swarf.
Fej kien l-Askaris Wharf. Hemm dak mitfun, dak il-ġuvnot, is-soldat jgħidu li insomma. Jiena kont immur fuq il-qabar tagħna, aħna għandna qabar b'6 vażuni. Tal-fjuri għax għandna l-kuġini, it-sijiet, in-nanna. U jien kont nixi buket wieħed u kont ngħidilhom fjura lik nanna, fjura lik Sija Rose, fjura lik Ċali, fjura lik Pawlu. U kenna lapida aħna ta' Johnny, hu t-sija Koni, u t-sija ti ta' rispett. U dak kien mitfu l-Awstralja, imma minna lapida tiegħu, lapida tgħidula di bir-ritratt. U kont ngħidlu John alla volja m'intixaw, imma xorta ħanitfalek il-fjura fuq il-vażun tiegħek. U dejjem hekk ngħid, alla volja m'intixaw, dejjem hekk ngħid. Issa vejdu di toqgħod titkellem magħhom, jien hekk. Nitkellem għal-annimali. Mux qed jifhmu minna l-annimali, ma nitkellem magħhom. Ma jifhmux, tiegħi jkolli nbiddel xi 7 lingwi għax jifhem kollox il-kelb. Biex ma nipprovawx jipprova għax kollox jifhem. U dejjem ngħidlu Johnny alla volja m'intixaw. Issa di tiġri u għandi x-xieda. Kont id-dar, ġiet il-ġara tiegħi, għalt li isma' għalt li aħna tilin sa ċimiterju ta' għalt li tiġi magħna, qed li huwa ta' fl-istess passiġġata għax iċ-ċimiterju nħoss isu hekk, rilis hekk isu kalmizza. Ġiet il-ġara tiegħi oħta, it-tifla tagħha u kellha tifel żgħir, tellajni fil-puxċer, però kien jaf jimxi, imma peress li kien triq tellajni fil-puxċer. U kif wasalna fej il-bib dan it-tifel jaħrab jiġri. U jien għattila jisamer, għattila xmadu fi ma jmux ikun hemm xi qabar miftuħ, għattila u jaqanna ġo fih. U dan it-tifel mill-ewwel mar bil-qiegħda fuq il-qabar tan-nanna tagħna. Fej kien hemm in-nanni tiegħi u t-sijiet. U dan it-tifel xi mmorna niġru ħdej, qed tara fejn ġie da bil-qiegħda. U beda jitkellem bħala tifel, mux ċar, ħanitkellem ċara biex jifmuni u beda jitkellem, għallek ġo, taf kif jitkellmu, tfal ma jitkellmu ċar, jikunu għadhom għed jibdaw jitalmu jitkellmu. Beda jitkellem, beda jgħamil, għallek Johnny qiegħtaw, jiena mux qed nagħti każ x'inhu jgħid it-tifel, l-ewwel ma bdejtx nifhmu sew. Da. U di tsitu jew nantu waħda minnhom għaltu x'inti tgħid itsiju Johnny il-pjazza qiegħda daw għandhom huhom Johnny kombinazzjoni u x'in nisma' lin-nanna tiegħu u lil tsitu tgħid Johnny qiegħed il-pjazza x'inti tgħid Johnny qiegħed hawn. Dak il-ħin hekk moħħi triggerijat lek il-memorja. Għettilom, oqdu kwiti, għettilom mer, għettilom għax nafal xiex. Da, jaqbad li saqajja dan it-tifel il-qalza tal-qalziet u beda jagħmilli miswiċċu. Għallek Johnny qiegħtaw. Astja. Għettilom għaxina dejjem nitfalu fjura u ngħidlu alla volja m'intixaw. Interessanti di. Di kienet niftakar batnikbi mort t-tsija, t-tila, ekk u ekk ġara t-tsija kien huwa, għalt li Johnny kien hopp ħafna tfal, xija, mid-żar 40 sena jasra u kol, ħallat dikum xie 4 tfal warajħ, għettila Johnny qiegħed għettila xiena dejjem ngħidlu għalla volja m'intixaw, un edha b'tifel, kiber dan it-tifel, saqsejtu jekk għadu xiftakara, jew forsi ra, jew sema, jew ma jaf xejn fuqha. Rabattiju jiftakruha di? Rabattiju jiftakruha daqs il-bieraħ u ommu u nantu u ġifieri. Għandi storja partikolari. Kien hemm wieħed kien għadu żgħir, kien għadu tifel, ġifieri kellu dawk l-4 snin 5 u hekk. U bda jgħidha mxħat fit-tija għall-ommu. Mbagħad oritu santa ta' wieħed mejjed. Daku. Dik ħafna smajt jiena. Hekk. Kas wieħed smajt. U ċ-ċimiterju imma minix ċerta ukoll ta' San Lawrenz. Kont mort fit-8 ta' filgħodu u
tlabta, waqafta xina kont naddi ħafna, xina kont naħdem il-konvent tal-Fgura, nsajjar, u kont naddi ħafna minn hemm bil-karozza. U rajt il-bib miftuħet u ħanidħol ngħid talba xina ġieli nħossni ħafna lonely. Meta. Nisma tantx għadhom marru ċimmiteri u li tkun xi ħaġa. Ma tantx għadni mmur. Għalhekk għadek illum issib ħafna li jibżgħu mill-mutu, ħafna li jibżgħu mill-mewt. U di xettika fija minn ix-ċerta. Jiena meta nħossni waħdi jew inħoss li għandi nitkellem ma' xi ħadd bħal meta tkun żgħira, imaginary friend, nitkellem ma' xi ħadd li xi darba fil-futur, mhux fil-futur, fil-passat kien jismani. Allura nħossni li hemm xi ħadd issa jismani u ma jismanix, jien qed niftaħ qalbi. U kont hemm la kelli xematu hekk xejn ma kelli dikinhar il-handbag tax-xogħol u ħriġtu mi ma ninsiex għax biex ma ngħidx inħalli il-handbag fil-karozza. U f'daqqa waħda bloħos xejn jiġi raġel ħdejja hekk. Ma smajtux ġej inti fil-ħimda ġieli anke werqa tisma' jisu xi ħaġa hekk. Anke n-nifs tiegħek ġieli fil-ħimda. Jiġi raġel, mhux b'gideb. U l-qatalitani imma mhux għajjat passoltu jew hekk, inħsat edda minn fejn ma doffiġi. Wiċċu ma kienx normali men, kien wiċċu pallidu, pal meta ħassra xi ħadd ikun marit. U kien liebes ma nistax ninsa għax iplejtu minn fuq sisfel. Jgħidulu dak is-sandli l-antik. Għal sitt isu krim, mis. Xieħda. Kbir. U mxamra hekk u bil-beritta. U ġi. Għandek oħra Mirko. Rawa xi ħaddi. Storja oħra, l-istess. Tara mela min ix-xetti mela vera, ismaħħa di. U ġi talabni sufarina. Għalli għandek sufarina aħna l-biċċa l-kbira jew nar jew lajter illum. Sufarina m'għadniex nużawha, rari biex nużaw. Għax aħna dejjem fejn il-lajter, dak dejjem joqgħodlu l-lajter, qatt ma ngħidu sufarina. Inħalli sufarini id-dar għax inħobb ix-xemat li jfuħu. Għalli tini sufarina. Għetlu sorry, għetlu dispjaċini għax ma kellix ma qdejtux, għetlu la xemati u jiena ma mpejjibx, għetlu m'għandix sufarini. Sa dan it-tansa kemm ħarist. Da, mefxt. Sparixxa. Madonna santisma. Ma mex fiex titfixkel? Mex fiex titfixkel. Għax inti jekk tagħmel hekk tilħaq hemm it-tul biex toħroġ. Hemm it-taraġġ. Tara faċċata kollu fejn hemm il-bir. Minn fejn qiegħed il-qabar tan-nanna jinfittex biex għamil mhux b'gideb 4 ijiem immur ġo dan iċ-ċimiterju biex nipprova nara wiċċu ta' ġo x'imkien. Imma ma nafx. Għallu li jista' jkun jew ġo xi kennierja qabel kien ikun hawn l-Adam jew tal-gvern. Normali kienu jaqbdu l-Adam jitfgħu kollha. Ma rajtux iżjed. Imma minni miskin isu tini sufarina għalli. Ma ninsija għaddik il-kelma, imma xorta wiċċu isu kien hekk, isu kien abjad, mhux normali tal-kulur, hekk wiċċu. Ma kienx libes beretta wkoll. Beretta, Kien libes beretta. Similaritajiet bej waħda waħda. Ġifieri qed tara kif huma daw l-affarijiet inti. Daw tant huma affarijiet unexplained li inti tibda tisma' in-nies jirrakkontaw. Li inti jara qed ġiġa qalwilek xi ħadd, issa jiena ma ntqajt ma' ħadd nismagħha di ġast qed ta' jien. U ma tantx inħobb nitkellem, għax anke ktib dak il-messaġġ fuq darba fuq dan għana għandikun fuq tiegħek ġi wieħed kollega fuq ix-xogħol tgħid x'għamilli jitħa bija u hekk għallu għaxeretlu għalli għatrid qedlu għod kwiet int għax mill-istorja minn 5 minuti siegħadhom biex daqskemm qabad mi, ġifieri niddeja ma tridx issa jaraw min jaf xi jagħmlu li ta' fuq normali jena jwaqfu n-nies tipo qabel kienu jgħidu li xint miġnun u ħafna għandha teatrin illum il-ġurnata jisam bidlet naqa l-istorja. Xorta ngħid huma unexplained. Unexplained, ma tistax tgħid. Xi ħaġa hija sinister. Mhijiex xi ħaġa li benevolenti kif nabgħat ngħidlek. Xi ħaġa vera
li tittamil tricks u biex titħaq bik. Darba, ngħidu oħra. Naħseb di tal-aħħar. Naħseb. Li niftakar di tal-aħħar. Darba konna ġu dal-post partikolari u kien filgħodu kmieni, kien żmien il-ġimgħa l-kbira. U kien hemm il-barranin u f'daqqa waħda tinxomm riħa taħru imma riħa ta' njami fuq hekk isu jew riħa ta' njam jew riħa ta' toast isu riħa taħru daħna li mort tiġri qedtilhom your toast is burning, take care. Għalli, no, għalli, I'm not doing toast, għalli, but għanid wela, nitkellem bl-Inglis. Imma x'kienu barranin ta' għalek qed ngħidha bl-Inglis. Għal, daħna, imma kien hemm daħna mhux b'gideb ġew din il-kamra. Li qisu qabad xi ħaġa u dan in-nar ma nafux minn fejn ġej. Jiġifieri kont jien li kien hemm xi ħadd fuq niżel jiġri. Sejsa frejta u tjaqbad xaħat xriħa taħruq, għettila ma maw xej ta' daqnaw. Ġifiri riħa tfuq kien, mux riħa taħruq. Riħa taħruq tfuq, jisu ħobs, riħa ta' njam, jisu bħal meta dak il-barbecue hekk kifuq. Għalt li għettila xej ta' għettila tiġi oħra barranija. Għaltlek l-istess. Daħlet fil-kamra, xin ġiddi il-barranija kien hemm lemxejt, marret isa iqaltinna talbet. Din id-daħna iffurmat fin-nofs, isu tromba, it-tira l-fuq din il-lempxejt u tisparixxi hekk, din id-daħna. U bajnek, għalt li kieku kont waħdek ma kontx nemnek lilek. Kontejt li nħaraq xi ħaġa u ma tridx turi li nħaraq għalt li imma la kien hawn daw il-daw ħanem minnhom. Ġifieri qedtilha li ma temminni għax jiena qedtlek inħobb niċċajta. Di persuna oħra tista' tġiba jew. Ma jaħjar li. Issa min irid jemmen, min irid ma jemminx. Le għax għandi mistoqsijiet oħra. Issa din li qalet marret fejn xejtu hekk. Qalt li familja ta' qalt li għattela xiexin, għalt li għaw familja, għalt li di barranija kienet u għalt li they want to celebrate with us too. U kien il-ġimgħa l-kbira peress li għana dejna niċċelebraw din ix-xaħġa, imma kien fil-ħodu breakfast. Hija misconception. Kienu dawk in-nies li kienu joqogħdu hemm, they want to do something like us, għalt li. Għalt li qed jiċċelebraw huma wkoll u ferħanin huma wkoll. Ma nafx, imma dijek qalet, jien qed ngħid dak li qalet hi. Le mhijiex hekk il-ħaġa. Ħaġa hija ħafna iktar komplessa. Milli da, anzi riħa ta' xi ħaġa tfuq mhux riħa ta' xahar maħruq. Le, xi ħaġa tfuq, sinjal xi ħaġa pożittiva. Mim xejn. Mela kollox ikrajek int. Aħjar ma ġejt xejn ta' issa kull iġġett sabiħ nagħmlu ikrajek. Xejn pożittiv. Illum kultant naqa' frag breadcrumbs lin-nies biex jippruvaw jifhmu li dal-fenomenu mhuwiex xi ħaġa nice, mhuwiex xi ħaġa għalhekk jien ma mmurx ghost hunts u affarijiet oħra nipprova nevita li mmur x'imkien ieħor. Fatti raġel jgħidli ta' jgħidli issemmihomx, infatti anke ġejta u qal le m'għandekx taqsam inti once li dan it-trickster hitchhiker's effect. X'inhu hitchhiker? Hitchhiker inti along the way pikkjajt xi ħaġa u baqgħet miegħek bħal parasite. U kif nista' nneħħih? Impossibbli. Ma nagħtix każ. Ġarek tagħti każ? In a way. Ma beżżawx in-nies. Ma hemm ċertu affarijiet li jabduk kodba sura ta' nies fejn jaqraw jinsew il-mediums li jgħidu ċuċati u dal ħafna hocus pocus li jisma' dik familja jew xi ħaġa li huwa tip ta' mechanics li fil-parapsychology u fi-studju ieħor li sar u jidher li hemm dal-fenomenu ta' trickster fejn hu jieħu pjaċir jarak is-sofri u affarijiet oħra minn dawn. Meta mmutu hemm xi ħaġa xi ruħ baqgħet hemm
jew mejjed. X'nemmen jiena. Le, tinsaqsik, just hekk. Ma rrid influenza l-ħadd. Le, just nitkellmu, aħna qegħdin hawn nitkellmu. Għalija l-kuxjenza hija live streaming x'imkien ieħor. I'm inhabiting a body, fimt? My body is the antenna. That's it. Consciousness is a live stream. Mish kif tmut inti għatalek il-live stream. Pop. That's it. Imma daw il-fenomeni x'inhuma u daw li qed tgħid inti? Għandek imma x-xitan. Jeżisti xitan. Le, da bħal meta inti għandek fl-ixkun, dal-fl-ixkun, imma flok jżejħolu fl-ixkun, jżejħolu jenna tramunġana. Għal-mod tal-kelma, imma il-konċett temmiet, xaħġa li żomm il-likwidu ġovija. Fimt, just another name. Ma jistax ikun xi, ma jeżistux l-anġli. Mechanics. Jina darba nisma. Top taqra. Stenna naqra xi qed niftakar fitnej oħra. Għax jekk naqbad niftakar jien. Jina darba nisma. Iqaf. Taqsam xissa bil-karozza. Kien ġej trak. Nismaħħa jaw ġew dnejja. Li jiena ħad break. Kien ġej trak imma li kieku kien hemm xi ħadd wara, kien nipaqpaq li kien jgħid li x'qed tistennih jagħmel da trak daqs kemm hu l-bot. Ridni bil-fors li dan it-trak inħallih jgħaddi. Kif eżatti jgħaddi dan it-trak kun suq ftit warajħu bil-mod, da trak jinqalbulu l-flixken kollha tal-luminata. Isu xi ħadd qalli, iqaf għax jekk inti is-suq xalissa jisu ħallejtu jgħaddi għax kien jiġi fuqi daw il-luminata kienu jiġu fuqi. U hemmhekk nara rixa bajda kont, hemmhekk rajt rixa bajda ġol karozza jien. Parti mill-fenomenu. Ġifieri il-fenomenu jobni mela jien. Il-fenomenu huwa trickster. Jekk inti. Għax jiena ħassejt li salvani. Jekk inti għandek livell ta' biża' fejn inti. Imma dak il ma kontx qed nibża'. M'għandux x'jaqsam, ħoloqlok il-biża' wara. ħoloq li l-biża' ma mbagħad qed tillaħwa mnall-update jien. Għax kieku dik tip ta' biża' għalhekk qedlek mnall-update inti u dejjem ħajprova jitfak. Fejn irid hu, mhux fejn titmur inti. Immaġina inti li għaddejja minn ġo set cones. Għandek il-cones law u il-cones law hekk. Kif inti tiżvija minn ġo l-cones, ħerġa jitfa' kontrek. Bum. Ħajamillek xi ħaġa biex jgħidlek isma' bum, għad cautious. Ġej xi ħaġa on your way. Ma nafx. Il-fenomenu jaħdem ħafna stram. Huwa diffiċli biex tifmu u mhux ħadd. Ma dawk ikunu nies minnhom. Jien minni. Issa jibda jibżu minni. Le. Jgħidu inti għandek xi ħaġa miegħek. Le, dak kulħadd jista' jkollu xi ħaġa. Da inti tista' tmur x'imkien u tippikjaħħa minn x'imkien. Ma mhux ħajaħdem fuq ħadd ieħor, dejjem ħajaħdem isma' inti bis-sofferenza tiegħek, fimt? Għalhekk the people that suffer the most shine the most. Fimt? Inti l-iktar li jżomm in-nies li jkunu it feeds on fear, it feeds on suffering, it feeds on different stuff that make others feel bad. Fimt ċerit ngħidlek? Għalhekk dejt nisaqsik kif. Titkellem u nafx qed għandi f'moħħi affarijiet qed nifhmek. Tifhem xerit ngħidlek bħal meta tlek jista' jkun irid iġellek, jista' jkun irid joħloqlok inkonvenjent f'ħajtek, eżempju jien naf il-Musulmin jgħidu x-xorb huwa ġinn, huwa ħaram. Għaliex jgħidu huwa ħaram x-xorb u ġinn. Jgħidulu bħal ġinn. Għax inti x-xorb tiġi addikt għalih u x-xorb ħajħloqlok ħafna problemi. Fimt, inti dejjem ħajtik xi ħaġa li inti dejjem ħatiffidja minnha u ħattik is-sofferenza. Dik l-istorja. Hemm setta kodba li jekk in-nies jaqbdu jaqrawhom, jinsew daw il-baby monitors, jinsew il-EVPs, jinsew ħafna affarijiet, jaqbdu jaħdmu fuq xi ħaġa li tista' tiddetektja del fenomenu. Hemm
biċċiet minn dal-fenomenu li jaħdem vera stram, mhux kif jaħsbu n-nies. Il-fenomenu huwa tant kemm hu kumpless li laqqas jien ma nifhmu kollu, nifhem ċertu affarijiet. Il-fenomenu ġej minn xi ħaġa li għandha aġenda, x'inhi din l-aġenda? Jew ħafna affarijiet qed jaħdmu għal għan wieħed, jew hemm xi ħaġa li għandha ħafna sections. Alright, fejn għandha ħafna ruq u branches li jisma' illum ħan attakkaw il-persuna. Imma xi pjaċir bis-sofferenza, bil-biża'. Fimt, għalhekk jien dejjem ngħid li l-fenomenu huwa trickster li jipprova jbeżża u joħloq konfużjoni fil-ħajja tal-bniedem u affarijiet oħra. Żiena, fimt? Pereżempju, ħafna minn nies li jkunu qed jesperjenzaw vera l-fenomenu u jkunu vera jibżaw u jsofru, ħajjepajtijhom għax xi dawk ikunu suġġett li fejn u jista' jiffidja iktar biża'. Fim ċirit ngħidlek, daw il-hocus pocus li jisma' x'ċeni li jajtem huwa għandna hemm huwa milt il-Ouija board u da Ouija board ma tagħmel fucking xejn, biċċa fucking injama u tazza, xejn, inti da tippikjaħ daqs li kieku morċi jimkienu blajt riħ, daqsek. Mhux mela ppikjat nisew lili. Tippikjaħ minn du tkun. Mitfulija. Xejn iżjed jew nkella tmur x'imkien. Ara, il-hitchhiker's effect jaħdem, eżempju, jien mort x'imkien mitfulija u mhux insomma ngħidu hekk, imma l-iktar li jfittex mitfulija. Għalhekk hemm dak il-film Monster High ta' tfal tal-Pixels, dak l-istess ħaġa jaħdem. Issa ngħidu li xi ħadd mar ġodi l-għalqa u esperjenza xi ħaġa. Fim? U kaxkara miegħu. Mbagħad esperjenzaw tal-familja tiegħu. Mbagħad tal-familja tiegħu qasmu għal xi nies oħra, u kellhom esperjenza ta' xi ħaġa differenti. Imma qatt mu ħajder il-flixkun, qatt mu ħajder il-printer, qatt mu ħajder il-mikrofon, dejjem ħajder xi ħaġa li inti bl-immaġinazzjoni tiegħek ħadd tibża'. Fimt, ħajħoloqlok dejjem dik il-biża'. Mhux rajt hekk, il-fenomenu huwa uniku għalik, uniku għalija, uniku għal kulħadd. Jiġifieri mhux ħajkun identiku dejjem l-istess. Jista' jkun hemm key points li fejn dawn il-fenomenu jimmanifesta b'ċertu mod li jkun isma' illum ħandoqqu l-pjanu, mela ħanidher pjanu. Imma minn fejn ġejjin dal-fenomeni? Ngħidlek, ma nafux minn fejn ġej. Ma nafux. Imma jekk taqbad set kodba partikolari, wieħed minnhom huwa The Book of the Dead. Li jekk toqgħod tikkombinhom u taqra u taqbad il-key points tibda hemm xi ħaġa ostja vera, mhux kollox hocus pocus għax qabel kont ngħid jiena qatt ma rajt paranormal, qatt ma rajt paranormal, kull ma rajt UFOs, li manifesta li UFOs. Fim ċirid ngħidlek. Ara, immaġina li il-UFOs u l-paranormal dik li n-nies li mhux iddaħlu ġo moħħhom huma kollha intertwined. Kollox huwa unit. Bħalma jiena u inti qegħdin hawnhekk u qed nikkomunikaw. Fim ċirid ngħidlek da bħalma tkellimna jiena u David. Jiena għalija jien naf li qed neżisti, imma teorikament jien ma nafx jekk intix teżistix jew le għalija għax jaf qed neżistġu simulazzjoni. Qas naf jekk hux dan l-universu huwa reali jew le. Ejja fejn hemm universijiet oħra, imma jiena għalija dan l-univers ma nafx x'inhu, ma nafx jekk hux reali, ma nafx jekk hux qed jimmanifesta bħala kif naqbad ngħidlek projection. Fimt? Bħal Matrix, fil-Matrix huwa dokumentarju. Ja fil-Matrix aħna qed ngħixu ġo Matrix li hija trickster. Tieħu baż tarana nsofru. Għandi tnej, mhux waħda. X'inhu ma frid. Konna l-belt it-triq Kastilja. Tinżel hekk dik it-triq dritta hekk, ma naf San Pawl dik. Fej kun hemm dak tal-ħwawar u hekk. Nsejt x'isema. Insomma hemmhekk. U konna filming, konna fuq u ddumu filming. Mhux Bejkattu oħra. Bejkattu oħra u daqqa tiegħek u mbatta dak u mbatta ieħor bej l-iżbalji u ninsu bej daħqa oħra. U qedtilhom fejn bathroom jiena. U ma tistax tagħmel tuża l-bathroom ta' fejn qed jiffilmjaw għax l-inqas tikka ilma jinstema kollox, allura ma tistax tmur tuża l-bathroom ta' fejn il-filming u nżilt isfel. Jiena. Inżilt isfel
u jkun hemm qisu 3 tarġiet u nisma' gedwit. In-nies jitkellmu imma m'intix tarafhom għax ikunu naqra l-bot, għax ikunu bil-mod. Allura inti tibda tisma' gedwit li hemm xi ħadd jitkellem, però dali xi ħadd li qed jitkellem mhux jitkellem normali. Qisu bħal meta tmerġa jitkellmu jaġlu ishom jew ġlieda jew xi ħaġa taġġelek, xi ħaġa jew qed jitkellmu u qed tara jien qed taw in-niesa u qed mela issa nidħol il din naħa tħalli ma nfixkel il-ħadd. Imma nisma' hawnhekk nisma' hemmhekk nisma'. Qisu xi ħadd meta tqum minn fuq sufan dak il-ħoss hekk. U passi jiġru. Ejja. U jiena bdejt sera hello biex forsi jindunaw li hemm jiena. U dil-kamra vojta kull ma kien hemm gallerija. U gallerija, bibta gallerija li jiena ħsibt. L-antik ma jkunux gallerijiet jinfdu jkunu bitnej. Jienet mela da daħal minn ġol gallerija u ġil din naħa. U bqajt insegwi l-passi fejn mar, fejn din il-gallerija, u ma kien hemm ħadd. Imma kont ċerta li xi ħadd qisu waqaf jew beża jew telaq ma ridx juri li hemm xi li diħla jien għax bdejt sera hello. U ma kien hemm ħadd gu. Ħadd ma kien hemm. Ħadd gallerija li tagħtiha triq. Minnu bil-fors ried jekk hu bniedem daħal hemm ġew rid jaqbeż għal isfel. U jiena ħsibt li ressa imma nfatt il-gallerija żgħira kienet minn dawk it-tondi hekk. L-oħra tieqa kienet bieb imma għax qabel fl-antik kienu jkun hemm bieb u jġużaw tieqa. Ma kienitx il-gallerija sibta tinfet u qad bejniethom. U tlajt niġri, qed xi ħaġa kien hawn żgur. Ma kienx hemm minn fejn joħroġ jiġifieri dar. Ma kien hemmx minn fejn joħroġ le bil-fors ried biex joħroġ minn jaqbeż jew jgħaddi minn fejn il-bieb. Kemm kien hemm moli? Kien hemm fuq solar. U kien hemm xi affarijiet fil-post jiġifieri li statgħu jinstarqu hekk. Le, just kien isa waiting room, isu bħal sitting room, għax daw kienu. U minn fejn tħalt inti bil-fors? Bil-fors minn fejn tħalt jiena. Ma kellux Ma le, għax kien hemm it-taraġġ, dat 3 tarġiet, bieb u tidħol għal ġodin il-living room żgħira hekk u kien hemm daw il-gallarijiet. Smajta darbtej oħra din ħaġa, ġifieri. Vera? Ejja. Tara, x'inhu ma l-fenomeni daw? Fenomenu. Parti minn fenomenu. Imma l-fenomenu tal-post. Mela, mhux dejjem l-istess. Mhux dejjem l-istess. Mhux dejjem l-istess. Il-fenomenu jaħdem mod stramp. Għandu ħafna branches li mmolaw. Għandek il-hitchhiker's effect. Għandek il-fenomenu li jkun tal-post. Għandek bħal metlek. Kull parti mill-fenomenu huwa instrument għal-fenomenu. Aħjar ma ġejtx. Dispjaċini. Le, ħanejdlek. Għaxin dejjem dakkal frasi. Li hemm spiritu tajjeb jipproteġini. Hemm xejn tajjeb fiha l-istorja. La, flebda xejn. Laqas xejn. Xejn. Laqas dik li pruva tqajjimni li qedlek. Xejn. Xejn. M'hemm xejn mill-fenomenu li huwa tajjeb. Laqas ta' tfal jiġru, dik qassettilek. Għattieli huwa. Ta' tfal jiġru ma biċċa. Konna 3 dak. Ta' konna ġo post u bdejna nisimu tfal jiġru u għedna il-laħwa issa ġew it-tfal. Sibna li ġi tfal ta' xi ħadd u kellna x'namlu u mbagħad qedtilhom u iwa qedtilhom issa nħalluhom jilagħbu m'għandhomx fejn iweġġu hawn. U mbagħad meta jasal il-waqt ngħidulhom biex inkomplu nagħmlu ċertu affarijiet. U jiġru totalment, tfal jifirħu jilabu, tfal, meta tisma tfal jiġru wara xulxin, dak id-daħ anġeliku hekk, tfal. U minnhom sar il-ħin, ġiet il-kollega tiegħi qalt li jisma' mhux aħjar naraw fejn huma dak il-madoffi tfal, ħalli l-lestu li għandna l-lestu. U da tfal qatt ma ġew. Ma kien hemmx, konna 3 u 3 smajna tfal. Għettilhom nafx qed jagħmlu, għettilhom jistaħbu biex jituna qata u trid tarana minn ġo kamra l-oħra. Nippruvaw nidħlu ġo kamra bħal speċi nfittxu tfal hekk u biex intuhom qataħna. Qegħdin u qed nimmaġinaw joħorġu jagħmlulna taf kif jagħmlu tfal. U da tfal ħadd ma ġie.
Għettilhom Marelli, għettilhom mela qegħdin barra hi. Daw. ċempilt, għettilhom araw mill-kamera jekk qed jidrux da tfal. Għallu li tfal huma. Għettilhom ġew it-tfal, għettilhom dejna nsumhom ila. Għalli ta' ma ġiħat. Għettilhom kif jista' jkun. Għallu li ma ġiħat, ħadd ma ġi, m'hawnx tfal. Samtitek il-ħaġa. Ta' żgur li nsmatna. U mbagħad ġiet waħda minnaħa. L-oħra minn oħra, imminti smajt bħali, Frid, l-oħra, imminti smajt bħali, l-oħra, imminti smajt bħali. Samtitkom, U bqajna hekk ta' li tfal ma kien hemm ħadd. Li f'smajna tfal jilagħbu. Għalhekk daħħalt frasi li remote control u ċwievet xi tfal ħbewhom li biex jiċċajtaw mi. Parti mill-fenomen tricksteru. Biex ħolqolok ansjetà dwejja affarijiet oħra. Ma badniex ta' ansjetà. Samtitek dak il-ħin. Ija, dak il-ħin iċċassajna. Li kien hemm xi ħaġa li ħsibnija tant reali u ma kienitx. Jaf eżempju, tkun at one point li tant kemm tkun happy. Fim? Ħajħolqlok xi ħaġa li ħaj kisrek. Issa nifmek biex inti dak il-ħin tgħid kif jista' isu jwaqfek mill-ferħ. Eżatt. Tension ikonna, mux ferħ. Nirringrazzjak Frid tal-li. Vera, għad pjaċir. Dispjaċini Ejwa, vera, mela xirrix tijaj, ma nafse naqbat namel, ma nħallijom ta' għaxek inti forsi temmen, ek, jina forsi, aħjar nemmen kif nemmen jien. Jak inti happy li kif temmen inti. Aħjarek, xorta, għax jina nemmen li kullħat għandu il-wejtiju minn fej jaraw. Issa jekk inti jett temmen f'xi ħaġa li qed tagħmlek happy dak il-ħin, ibqa' hemmen fiha. If you dive deep down f'da suġġett u tippruvax tbeżżani għax il-lejla rid norqod. Tagħmel crash course qawwi. Għalhekk ma norqodx bil-lejl, naħdem bil-lejl. Ma jiena xorta għandi xi ħaġa li jekk int happy. Jina ħjar naħsibha hekk. Għalhekk kien qatt ma ngħid xejn. Għax ċempillek ir-raġel. Illum l-ewwel darba. Jgħidlek Illum l-ewwel darba. Jienet imbagħad. Illum l-ewwel darba li qed topen x'inhu mal-mechanics ta' kif taħdem il-biċċa tax-xogħol u maċ kollox, jiġifieri hemm ħafna iżjed. Għal xi xedhom għax min. Jien qatt ma nkun irid ninfluwenza l ħadd fuq xejn. Qatt, għalhekk qatt smajtni ngħidha. Illum l-ewwel darba li dal-axħar deċidejt li n-nis inti jom isma l-onesta kolla. Ma rridx noqgħod ngħid. Biex ma jibqgħux jħolmu fuq ċertu affarijiet. Ma jibqgħux jibqgħu kif noqbad ngħidlek dik ruħ, dik hekk, dik forget it. Forget it, l-ebda ruħ ma teqpaw. Live stream tinqata' u daqshekk. Il-fenomenu huwa stramp kif qedlek. Jista' jkun hemm xi ħaġa li tkun tħalli reminiscence tagħha, imma l-fenomenu jaqta' l-feedback, il-feed tiegħek, ġifieri u daqshekk. Aħna l-body tagħna iżdjantana our mind li kollektja l-affarijiet. Ħadd pjaċiraw nitkellem. Grazzi Frid. Mhux faċli titkellem dawn l-affarijiet għax trid toqgħod attent minħabba privacy ta' ċertu affarijiet, imma ma naħsibx li jekk forsi kien hemm ta' madwari u ndunaw għal xiex bdejt ngħid u għal ma postijiet li bdejt ngħid. Ma għamiltix b'intenzjoni li mbeżza jew. Ne, teduka. Edukazzjoni. Però nixtieq ngħaddi messaġġ jekk inti temmen mhux biex tibqa' ignoranti jew hekk tifhimniex ħażin. Il-ħajja llum hija ħafna fiha l-inżul u ups u downs fiha ħafna. Jekk tkun dawn ħafna, għamel xi ħaġa li tkun qed tifraħ dak il-ħin, ipprova insa id-dwejjaq tiegħek. Kun strong għejn lil moħħok jara is-sabiħ fid-dwejjaq. Easy said than done. U jekk temmem xi ħaġa li din ix-xi ħaġa li ħaddieħor ma jemminix u ma teżistix imma tħoss li inti dak il-ħin b'dak li qed temmen tkun qiegħed kuntent li nessik ċertu dwejjaq, go for it, tibqa' minha.
Dik dejjem, if something makes someone happy, well and good. U tippruvax tmeri dak li jkun, anzi kompli miegħu. Ma nipprova meri. Le, mhux qed ngħid għalik, jiena nixtieq nagħti dak il-messaġġ jiena minn jiena. Biex tmeri xi ħadd. Għax x'qed tmeri. Eżatt, anzi jiena ħdimt ħafna postijiet u dejjem għamilta ma' ħafna nies gbarat minn kollox għamilta ma' nies sakranazzi wkoll ġo bars l-iktar nies li kont nieħu pjaċir nitkellem magħhom, l-iktar nies li jitallimt ħafna magħhom għax huma nies ituk qalbhom huma nies too good bekk naħseb jgħaddu minn ċertu esperjenzi jiena nfittex nies bħal dawk in-nies u jgħalmuni. Jiena addict, sawa. U nsir inħobbhom ħafna nipprova ngħinhom jiena minix addict għax sibt ħafna jnunax. Jina pirm li bla doġ blajt u ġimat riqda milt. Ħanejlek storja. Imnalla, jina mussa niddeqnejt, jina anka suicidju kon se nagħmel, mussa nistrinejda. Ħanejlek storja. Minn ċertu affarijiet, imma. Li dal-aħħar ġiet ġo moħħi meta konti jed vera dawn. Konti jed dawn u konti jed ħażin. Niftakar konti mmur ġo bar partikolari, konti nsib wieħed, kudiem konna nqogħdu nilaburra mina u xwejja. U da dejjem kien jixrob u hekk u mbagħad kien spiċċa biex xorb. Ma darba kien qalli ħaġa men. Kien qalli once li Alla jħodlok xi ħaġa u ma tistax tirreplika dik tiqpa tkissrek għal dejjem. U letteralment kellu raġun. Vera. Vera. U Alla volja jinbidlu ċertu affarijiet. Xorta tibqa' mkisser biha. Ejwa. Da bħal meta jien nkun omri u żmieni overweight, bil-Malti nitkellem ħoxna, tkun qed tagħmel id-dieta, tkun qed tolob, inti xorta tarak ħoxna fil-mera. Il-moħħ ikun għadu, imma n-nies jgħidulek il-laħwa frid kemm qed tonqos. Ma trid toqgħod tara trattu mbagħad tibda tgħid il-lallu jingħawżaw. Il-lallu. Inti mhux dejjem tinduna minn ċertu affarijiet. Ma tindunax. Għax inti anka meta da bħal meta xi ħadd jgħidlek kelma, jiena għaddini kelma raġel kelli 18-il sena, għalli biex nagħmel ċertu affarijiet għax jiena palmetlek ma nixtieqx naqbad fuq storja oħra x'jiena ħajti ċippitatu mdawwar. Welcome to the club. Kontekst xi dat Ġehovah u flok laqani u qalli when you need qalli flok qalli ejja Alla jnuna u hekk qalli inti trid tagħmel hekk u hekk għax tajba u ħażina xorta ħadd inqeret. Mhux se niddejjaq ngħidha. Aw jieħu għalih min irid. Ngħidha pubblikament. Irrejpja li moħħi b'dik il-kelma jien. Li jiena tajba kemm ħankun tajba, jiena ħan inqeret. Għamilhom qalli. Faċċjajtu għall-ġenituri tiegħi u hekk, imma għalli ma kontx nobsor li ħatoħodha daqshekk bi kbira, tifla ta' 18-il sena. Edaw, u jekk jgħidli sorju jgħidulek aħfer. Ma tinsiex. Ma tistax tinsa, imma bis-saħħa tiegħu tajtu risposta. Dakinhar ma stajtx inti risposta għax tajtin jien nistajt ħarbatt id-dinja. Mhux hekk. U ma niddejqax ta' kieku ħarbatt tad-dinja bħal kulħadd ikollu l-bluwa tiegħu, kulħadd għadda minn mit-tajjeb u l-ħażin ta'. Imma xorta bniedem m'għandekx tgħidlu hekk, speċjalment inti tkun kbir. Dik nismaħa kuljum ġew id-dnejja. Bis-saħħa tiegħu jien tajtu risposta llum imma sfortunatament ma qatt ma rajtu. Alla ħares naraħ qudiemi għax ngħidlu x'għamilt minn dakinhar għax illum inti risposta li għal dak li qalli biex nagħmel jien illum maħbuba ma' kulħadd għax ma miltomx. Sorry, forsi trid taqta'. In-nies iridu joqgħdu attenti kif jitkellmu, ma tistax taqbad u tparla u tgħid ċertu affarijiet. Nifhmek Frida, nifhmek. In-nies kultant
U jarawk titħaq, u jarawk hekk, u In-nies jolluk, u n-nies jisabtuk. Frit. ma jitħlux fl-ebda nies li brainwashjaw in-nies, għax għamel il-wej tiegħek, kun tajjeb, ejn in-nies u jekk temmen balla Alla jilħqek kull imkien. Jena għamil zbal ma qbadx warmejt il-Facebook mal-ewwel lemmu l-affarijiet l-oħra kollha, jena irċevejt ġiex messaġġi ġifieri li tefawni dari mal-ħajt, mhux għax ma kontx qed naf dal-persuna, ma għax ma kontx naf kif ħanaqbad ngħid il-persuna. Le, għalhekk. Fimċiret ngħidlek u dik ħarbtit li xarejn minn ħajti u mbussa bajt imħarbat fuqha, ġifieri saddew 5 xhur minna l-ħaġa. Insija, ma tistax tinsija ta' Ma tinsiex, kienet il-beginning ġifieri ta' fejn spiċċajt għax inti tkun tittejdlu xi ħaġa, jien mamul eżempju kien għandi problemi kbar qas ngħidhomlok, ngħidlek l-affarijiet iż-żgħar u hekk, imma il-problemi kbar ġifieri jekk ikolli problema ma nkunx nista' neleba jew jien naf ikun jien f'diffikultà bħalma ġieli kont ma ngħidix, fimt ma noħroġix, fimt ma nitkellimx fuqha, tipo ma nkun qed indejjaq il-ħadd u ngħidlek irċivej daw ġiex messaġġi minn Kisruk. fuq Telegram u l-ħor fuq Facebook u kienu simili ġifieri il-messaġġi u provaw daħlu li dubju, jien ma kellix dubju imma il-problema li kelli ma konx naf kif ħana faċċa l-persuna biex ngħidil esma' irċivej daw u ħsibt li ħata tibbackfire fuq għalhekk ma mettilix imma l-ħaġa kienet haunting għalija li baqgħet kif naqbad ngħidlek, kienet kisritni għalek il-ħaġa biex ma stajtx ngħidilha isma' rċivej dal-messaġġ imma jiena rajt m'għandix dubju ma dik kienet vera fucking ħarda għalija. U l-ewwel darba li ffaċċjaj dis-sitwazzjoni. Amma jekk nerġa' niffaċċja issa fucking too late. Ħanejdlek, ħadd vera pjaċir. Nixtieq dik li xtaqt ngħaddi messaġġ li jiena qarsma jiena nifhmu l-punt tiegħek li ippruvaw illum għandi 55 sena ħanalhom. Minn 18-il sena dejjem rajt ħafna nies idawru wiċċhom minni ġast għax għandi opinjoni. Anka jekk ikollok it-tfal għaddejjin mill-ar żmien jew ikun l-ar tifel tiegħek, dak hu t-tifel tiegħek. Mhux hekk. U trid tgħid dak huwa il-genes tiegħi u ta' żewġi u x'inhu t-tifel irrid nibqa' nieħu ħsiebu. Jiena mmut għall-uliedi. Eżatt. Alla volja ma tistax tkeċċi lill-uliedek minn ħajtek minħabba sempliċiment opinjoni u llum jeżistu ħafna. Dik hija l-iktar ħaġa banali. Għax m'hemm xejn. Li aħjar ikunu mejtin jew aħjar ikun hemm ġlieda fin-nofs, m'hemm xejn just opinjoni fuq reliġjon tista' tkun politika. Ma nixtiex nidħol għax nagħmlu programm ieħor. Ħadd gost nitkellem miegħek. Imma ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek, ħanipprova ninsa dak li qed ħalli dal-lejla norqod. Jew daħħatni ġiex daħħi. Jiena hekk jien imbikki u ndaħħaq. Jiena darba ġibditni ma nafx jekk għadni xoner, ma sabiħ li nibqu oner, daw interessanti. Jiena darba ġibditni waħda, ġibditni hekk u bdew jitkellmu fuq il-problemi tagħhom daw in-nisa. U konna fil-bekjar tagħha għaltilhom jien bħal di jirridkom bid-dwejja, bid-dmuħ u bid-bissima. Għax min jitħaq iktar ikun ra ħafna. Xek. Bħal dik id-diska u tiftakara intgħallem itħaqqbik innifsek kif kienet dik. Eżatt. Aħna jew maħniex. Aħna maħniex, ħanejdlek fil-ħajja għax ma nieqfux inkella. Fil-ħajja ipprova inkwieta biss għal dik il-problema li tista' tirranġa u ma tirranġajiex. Dak li ma tistax tirranġa, ħallija, forget it.
Tippruvax għax jien bekk batejt. Jiena pruvajt nirranġa lil ħaddieħor biex li jaċċettani kif jien. Imma ma nistax nikmanda l-ħaddieħor kif jaċċetta lili. Allura jien bqajt nimxi l-ħajja tiegħi, bqajt nagħmel il-ġid kemm jista' jkun ma' ħaddieħor biex dak li ġara lili ma jiġrix lilhom. Tippruvax iddawar in-nies. Għax għal xejn u inti ħad tiġi ħażin. Titkisser iżjed. U titkisser iżjed. Ħadd pjaċir ħafna vera nitkellem għax bis-saħħa tiegħek għaddejt naqra messaġġ li nkun irridu jisimgħu kulħadd. Dejjem nipprova nagħmel koraġġ il kulħadd, avvolja ġieli nkun qed ħażin ħaġeb jien, ma dejjem nipprova jien naf. Nagħtihom mill-iżbalji tiegħi ma tagħmlux hekk. Eżatt. Grazzi Frid. Ħadd pjaċir. Thank you ħafna. Thank you. Nirringrazzjaw l-sponsors Tri Auto Motors, Tashmon Caterers u il-patrickprince.com.